Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Rum minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK. Lum kontenta. Għax mawx Carlos illum. Illum fl Carlos għandin l-analiz. Intom tafu ċajta ċabdina. Nafa li fejn kull fejn mux ċaf xpila. Miskina. Alright, Ann. Għed tibza? Iwa. Għax għed tibza li kullħat jgħamil xi mistoqsijiet sessuali u għed? Naf, ma nafx xinu ġej. Mistoqsijiet sessuali. Inta dak ma rajtu? Li rajt bitċiet, imma rajt il-Xandru vera beda jitkellem fuq affarijiet vera profondi. Ma kienx naf li hemm xi cards. Skonċi saqsuk in-nies, skonċi saqsik Jackie. Kemm tkun ħanina miegħek. Mela, isma' qassamna għana mela ħadħu l-posta Carlos. Qassam 5 karti l-kulħadd. Eżatt. Sa tant insomma m'hemmx fejn nerġa' nispjega kif issir logħba, tistgħu saqsu domanda minn trid jekk ma tixwieġeb id-domanda tista' tuża l-karti s-suwed. Ħafna nistaqsawna jistgħux jakkwistaw il-logħba tistgħu batuna fuq Take-Two.mt TAKETWO jew batuna fuq Facebook jew Instagram. Se nibatilkom. Ovvjament għal-parties u għakun iktar hot il-mistoqsijiet, ovvjament, Mela għandok tiferra xina namel dizastru. Grazzi li sponsor Hansa, għandek aptit, Ron? Nista, ftal-bambu. Ija, ftal-bambu, għax huma kifini zero carbon. Zero carbon. Zero carbon footprint. Il-tomat, skużani, il-tomat kuna ħjar. Immaġina. Ma tanċi familja. Kemm jider dekkisa. Għawni għannek, parisa. Dekkisa. Ejdi numir kattinu taw kem għaw kalma l-lum. Kem ixin, isna fuq il-rubini. Ron Dominicano. Dat ma dot parla. Laqas taf li konna neproduċu dan. Sada, pensa kemmet tferra ħanajt jena kif naf il-ges, mela jena ġekki nafa vera zaħira. Vera tiftakar ġek, ma ta' ġej day in the life ta' ira. Kelli 7 snin. 7 snin. Onestament ma nafx għandi xie Ron, tiftakar li ta' għajna aħna. Niftakar l darba li rajtek. Vera? Għana għax kontet ta' l darba li rajtek. Kien, mela, ħannu paslura nista, kien hemm dal-seminar il-Mistra Village għall-animators. U f'dil-qabda fil-kop kien hemm jiena Frank Zammid. Min kien hemm iktar? Le, Andrea Xarabank. Insomma, kien hemm ħafna nies. U kien hemm ir-rehearsals. Peter Carbonaro. U kien hemm ir-rehearsals ta' Superstar għaddejjin fl-anfiteatru u kien hemm Abigail b'xara blu naħseb. Le, jew bil-pigtails. Xi aħmar probabbli, xi aħmar. Ma nafx kien naf li kienet illa kemm ikun. Jien niftakar memorja jien u int induru x'Paċeville. Veru? Tiftakar Meta konna naħdmu San George. Le ma darba morna Paċeville ma' grupp u spiċċajna jien u int l-aħħar nies. Unduru għak isna ġiċterwi ma nafux aħna. Fejħa morru, Ron. Ma rridux morru d-dar. Ma t-takarix, Li ma niftakarix. Għax kellek ħafna minn daw, probabli. Jina ftit kelli, għalla niftakarhom daw. Li ma tantx, li ma ġeki tajti li ma tafx il-verżjoni l-antika tijaj. L-istess. Naf minnu, ma. Jilla darba li l-tqajt marron. Il-Junior College. Bis-serjetà kont ħadsem xi ħaġa xi show whatever u kont qed tippreżenta u kont backstage. Tal-orkestra. Dak li kien maħalli Surmas. X'ismu bħalissa? Manuel, però Diskrivi ħajt ir-Ron, sakemm qabel ma nibdew. Tgħodux titkellmu fuq ħanna radux biex naradux l-istess. Le, bis-serjetà. Ovvjament, bniedem ċajtier. Mujja. Dejjem tard. Isma' l-lum ħsibtkom qegħdin ma dal-post ma jeżistix f'Malta. Dik vera. Imma għalija l-inqas. Enigmatiku ħafna, Le? Enigmatiku għax ma nafx. Jiena narah jaħbi ħafna minnu fil-font.
Fis-sens, Nafx- naħseb nafx hemm parti attajt. minnu li hija vera fraġli Fuq egwat. u sensittiva. Li jaħdija bit-bissima. Imma u ħagġoħra. Oh. Jien ir-ron ma tantx rajtu jirrabja. Imma ratni darba. Ma meta minn dawk in-nies, ara jiena qisu missieri kwieti, ikunu vera nice, mbagħad f'daqqa waħda kif taqbiżilhom warra. Darba u tipo bdejt nibża minnu Li ma dik tiġrili, għandi 3 kellu credits ta' raġun. rabja fis-sena. 3 credits. Inħoss, u l-ura, nissa diġa ħlejt waħda minnhom. Imma le kellu raġun. Iżom ħafna ġo fik. Għax kienet vera inġusta l-bicċa, vera l-inqas ħaġa li rrit nisma smajta. U l-ura splodejt. U għandek daw layers li etnajt jena. Ma naħseb li veru ma tantx nuri affarijiet, nuri emozjoni. Il-vulnerabilità, il-fragilità ma tħobb surija. U li d-dejja nħossni unfair, għax per eżempju, ħanajd Tħossok unfair għala. ħanajdlek għalfej. Għax naħseb ġibta minn radio, jina konnajt ma nixoq nitkellem fuq affarijiet vera tqal, in-nies għandhom tandu ejja. Imma, le. Le, minuta, in-nies għandhom tant ċidejja, Tipo biex tferraħ. Le, ma għanajlek, jien iktar ma gbirt, Aha. iktar realizzajt li the only way in this life is to seek support. U connection. And you really connect meta xaħat vulnerabli jintaqa ma xaħat tħalli xaħat jarak fil-vulnerabilità tijak. Li jien għatma konna minna. Din naħseb veru, għettajt. Tista toħroġ minna u jkollok t-prova tibda ta' Mela, ħanajdu l-verità da, ċirġa. Meċa feċi xorbu kollu. Naħseb kienu toħorġuni minna u fuq. Ġas sibt. Vera jfuħ ġo l-bambu, Ħanibda jien, ovvjament, guys. Mux hekk. Ovvjament. Ovvjament, ma. U għandi wahda li ma nafx namiliex, il-Jackie u il-Ron. Jackie. Imma peress li nivvinta regoli, ħanamilla l-itnej. Ara xetta, nistaw Għog dittatorjat. La ġejna ġuqdu għalija. Mela, għaraw minn irtibda. Il-domanda hi, storja memorabli ta' flirt jew seduzzjoni li kelkom. Okay. Ħanajdilkom storja qasira tiegħi. Grazzi. Okay, għal-warm-up. ċattan taħsbu, mela darba kont għadda l-Università l-Internet Cafe. U kien wieħed across the computers. U kien eye contact. U kien isuna kienu Reeves daw. Kien Madonna. U nħares lej, kienu nibat l-emails, ħares lej, għam faħriġna. U għat il-ħabib tattela multi-hill number. Kenna l-mobile Nokia kbir. Tattu sens kull SMS. Ġifir għamilt investiment, fi. U tattu number u bdejna n-SMS jaw, insomma, ma doffi għal-ħar satjara. U ek, tipo, u vera kien interessanti, u kont bnidma vera superficiali la kezmin. Għat ħelu, ok? U interessanti. Li għanna dikom għalix kont superficiali. Wasalt għall-ewel date, u għatlu, hi, alright, u kellimni jek. Allora għatlu, nofsi għora għatlu, għasħabi għeddin ħabban, kem jintanni. Dik għal-istoria tijaj. Tajba. Ibda Ron, inti. Vakkartni fuħad massa. Darba kont mort, nasib mort bħalom inti, encounter ta' teatru. Ejwa. Ta' drama. Ta' drama. Ma xi barranija. Immissana jek dil-istoria. Imma kien l-ewla li mort, allora kontadni, inti tafni f'dar periodu, kontadni vera nerd. Tiġi tkellim nitfajna nistin sraħ marnar. U għaskont, per eżempju, jena meta konna spiċajnu għahedna paċe vil, kon fanzja ġifiri. Għatnax ħajamil mubda, ħajdu għahedna paċe vil, ma xej, ġifiri. Inti, vera, għalek, għax ma nafux, kullħat tistra, kullħat, xinti meta konsarra, Ron, ġifiri. Għaxu misterjus, dik l-attrazzjoni. Kienet taħdem, misterjus. Probably kiku sirt naf, mbata jgħuda
Probably ma Kompli. Insomma, da kont vera nizajr u kont vera bil-laqqa li l-Maltin kulħadd ġej għax jiena bejt l-Ispanjola u Jiena U xejn. fl-aħħar lejl kien hemm parti kbir ma jispiċċat minn daw bil-band, bil-live band, bada sa filgħodu. U kien hemm xi waħda slana Slovena, Slovakka, hekk u qed nitkellem magħhom vera kienet nerd daqsi. U fil-moment li wasanna bħal speċi, naf ħajkun hemm xi forma ta' zblokk fil-sitwazzjoni. Blok imma tmiss idea jew tbusa. Biex inbusa. Tbusa. Jiena jew xraqt u għalt li, are you sick? U mit kollox fil-magic kollu li kien hemm. Ma li xerqa jew blajt sufa jew ġaġa. Daqsek, mbagħad mita tilbiċ. Dik is-seduzzjoni. Dizappuntanti għall-aħħar. Għatta 50 sekondi, dak kien hemm period vera twil biex tasal bil-motor. Le, ma tifa ma wasaltu. Le. Ma kien hemm momenti fej wasalt. Dal Le, xi darba fej ħassejtek faqa u rnexxielek tipo. Mela, ovvja. Le, ma fej ħassejtek faqa. Fej tmur id-dar u tajt dik kont cool. Per eżempju. Imma. Daħjar ma t-sunni Vera. Musta tajdinna? Ma ikun hemm isom it-targets meta tkun iżgħar. Tipo għaxħat li għamel suċċess fl-isport u allura. Tkun differenti. U allura tkun isa rebħa differenti. Imma ġil ħassejtek li taf tisseduċi. Ma nafx, le, naf nżom konverzazzjoni nżom ma tajba ħafna, ma nafx kux tkunx seduċenti. Flight Premier, Tellajt il-league. Għaw darba kelli wieħed, barrani. U kan għaddin nimdina fuq is-sur. U ġejna biex ninżlu, u ovvijat mux per Malta, ma kienx mandunax kemm għoli. U nizzel u għal-witxu, ġifiri waħda kbira, da ti prova impressjonani. U da fili u għal-witxu fili naraħi fit-tex mal-art. Għaxu għad did you lose? Għalli I lost my cool. 10 points, tajba tajba, li ħaseba baħ mal-art, fimta kemmu cool. Tajba. Fil-fat għamil xi sentejmi għawara di. Għal dik bis. Għal dik il-naqqa sentej. Jackie, are you a good seducer? No, Le! Ummu Bis-serjetà. L-ewwel ħaġa vera ma milx ħin twil single jiena dejjem minn relazzjoni għall-oħra. Imma dawk ir-relazzjonijiet biex saru bħalek. Jew you let yourself be seduced. U toqgħod lura. U le, jien vera noqgħod lura. Tħallihom jiġu. Le, mbagħad tipo naħseb it-tattika tiegħi kienet tkun antipatika magħhom. Mhux tipo ħafna naqbad magħhom ħafna. Imma light ta' mhux xi ħasra li tipo you're ugly or something like. Jekk ittik naqa' bis-siġek il-oskor ġifieri għandek ċans tipo. Naqbad ħafna magħhom. M'għandek storja ta' seduzzjoni. Ta' seduċent. Jew xi crashek, xi unrequited love. Jinkelli minn dawk ħafna xina, ma konx ninġabar. Nammel xi sentejn ikteb fid-dajri. Ma kellimtu. Lejna affarijiet Le? Imma kellek xi ħaġa li qed tgħid le? Iktar simili għal Jackie. Rajtom, analizu Jackie, joqdu lura u jidlu. Imma darba jien inti rridu naħdmu. I mean, meta kien hemm crash u rrit x'ismu dejjem irnexxieli. Imma ma kienx hemm ħafna, ġast anke jiena minn relazzjoni għal relazzjoni. Ma kellix ħafna le, kemm kelli 3 ismijiet. I take them all. Veru kemm ġifieri ma minn qiegħda issa kien joġobni minn mindu kelli xi 15. Wow. Il-klikek tagħna qatt ma kienu jqogħdu flimkien, imbagħad dejjem jekk jien single u f'relazzjoni, jekk hu single jien f'relazzjoni. Imma ġifieri jekk inti jogħġbok xi ħadd u mhux qed taraħ ġej ma tmurx inti. Le, insibha diffiċli ħafna. U l-ewwel darbtej li kelli il-boyfriend tiegħi kien qed noqtlu għax beda jgħid l-affarijiet kollha li ma rridx nisma'. L-affarijiet kollha li ma rridx nisma', ismijiet li ma rridx nisma' hekk. Inti tgħid ma jew. Le mhux għax ngħir, imma tkellimni l-ewwel darba x'għandha baby mill. Le jien ngħir. I accept it, jiena naqa' mhux ħafna, mhux għamel xi ngħid. Ftit, Għax proud. Isma' darba meta konna qegħdin
holiday Positano konna mxin, mek vera timxi għdej mxin. Sabi. U kienet jikol ġelato. U tillajn dittela u għaddit waħda minn den, she said, oh, I wish I was that ice cream. Għalma daf smajta. What's going on? U rrit noqtola. Mara Kella raġuna ġvera kienet jider. Seksu. Tar-reklami. Tar-reklami. Jina jekk jifansjaw, nħosni tajba, ma jekku mbattitijom dak il-nofs ta' attenzjoni. Le, ma dikki, mbatu, meta leje. U meta konti zarare, meta konti zar, jekk jgħajli jett joġobni l-ktib li jett naqra, kon nejra l-ktib. Di tajba. Dawk jiġu childhood trauma li għalissa musa nitlu fihom sewa, għandi xorbuna iktar, Jackie, it's your turn to shine, darling. Il-minħas saqsi u l-imdomanda. U mill-ismajt għandek balla domandi tajbi, no? All right, kolla sewa analis. Mela, sissa okej. Ħansaqsi li l-kap. Lili? Rajt għal-gesti għaj? Il-guest. Kemmi ħelwa? X'taħseb minn relazzjoni miftuħa? Titħajjar, tipprova, femma, wara li għadna li għadna. Jek dejjem ma nafx kemm tajba il-mistoqsija. Le, però darba kont f'relazzjoni fej kellna diskussjoni. Okay. Biex Diskussjoni biex isseħ, eżatt, jew istra. So fir-relazzjoni konna wasanna f'post fej isa kienet naqra. It was there. It was a bit dying, that part of it. All right. But we really loved each other. So, I mean, we didn't, id-diskussjoni ma kienx waħda serja smaħan għamluha, imma poġġejna ftakar restaurant għam date u hekk, poġġejna just ftaħna dak il-kapitlu biex naraw isma' what are the options biex nerġaw. U ma li qbadna nitkellmu fuq open relationship jiena. I realized mbagħad hemmhekk li I could not do it. Għax għalija meta jkollok open relationship, għalija sewa, jien persuna li malli ħanorqot ma' xi ħadd, l-emozzjonijiet ħajkunu hemm li mhux għall-partner tiegħi. Allura għalija sa l-mewt tal-istorja għalija. Le, ekki. Mhux ekki, jienek naħseb. Jienek naħseb istra, għax inti dik l-intimità ma' xi ħadd ieħor. Ara pereżempju qatt ma milta, imma iktar nista' nifhem li jisma' jkun hemm xi ħadd that joins the couple. Tawa, ġifir ġiri smajt stejjerek. Għaxek, you're sharing intimacy, you are there with your partner. Imma li da, jgħat ximkien ieħor, ma tafx kif taħares liha, ma tafx qed jgħidilha. I can't. Ma naħseb forsi dejjem ħajkun hemm xi ħadd li they are the third person, they're not like. Yes, it has to be like that. Għalhekk, forsi jien ma nistax. Men għajdu tmur barra minn Malta. Mhux hekk, eżatt. U titama xaħat, jgħada crazy night, that's fine. Eżatt, ma dik il-persuna naħseb mhux ħatkun close palma inti ma. Le, once jiġri hekk forget it. Jien ma naħsibx. U jien naf stejjer ġifieri ta' open relationships li ma kienux qed jirrealizzaw għal xi ġdeħlin. You think you can control your emotions. Immaġina. Għax inti Naħseb li għal-bidu taħseb li mhux ħadd tweġġak. Tkun in denial qabli u mbagħad naħseb jien ħadd skajt. Tarma minn iż-żomm. Ifhem ma tafx forsi hawn nies li forsi Ma tista' tistax taħdem tajta ovvjament għalihom. timilix 20 sena ma' xi ħadd. So max kif tħossok wara 20 sena, kemm tħossok safe. Imma jiena naf nies li daħlu għaliha u daħlu għalija mod kazwali u spiex taftemu sma, this is just sex. And then one of them fell in love, fimxek. Umbat il-persona l-oħra, imma dak ma kienx l-akkord, you can't control your feelings. Feelings are the only things that are not fair fil-ħajja. Tipo, you can't, fair and feelings don't go in the same sentence, unfortunately. So, għalija le, għajdu. Sissa, għalija le. Sissa. Għax jent noqgħod attenta, għax meta kont darba kont kategorika fuq xi ħaġa, per meta kont żgħira kont ngħid. Eżempju, żgur li le. Żgur li le. Kont darba żgur li le, dejjem ġrat. Vera, per eżempju, ma kienet tixri dal-magazines, per eżempju, I was anorexic. U jiena kont ngħid imma kif men, tipo, kif jikkontrollak l-ikel. Mbagħad biċċajt sentej bulimic.
Avolja I was judgmental. Jew, per eżempju, darba konna naħdem ma' waħda u kienu tija l-panic attacks u konna jtu di bil-panic attacks. Un bat għamilt sentej għanna 10 panic attacks kull jum u fiħa ftakar ta' t-tara, unkon judgmental. You can never judge. Tajjeb, you responded. Iva. Ron. L-analiz jaqaw. Liktar waħda pastaza fil-kas l-analiza. Grazzi ħafna tal-għan. Tikkonsidra tiftaħ OnlyFans? Tajba l-mistoqsija, Le. Dom taħsib analiz. Tkun straight no. Oh my God! Enidu li għaw Malta zgur li le. Le, joking, le. Sekonda, xadni taħta, ħan ixrob naqa. Ma risponditnix mill-li. Ħanajlek kuj kollok OnlyFans kreativ ħafna ma nemmen. Jeżistu, apparently. Ġifiri, Tipo, issiba sew. id-doqbit wahda u tinżal flok. U għandi kun kultant iktar ma jkun hemm ftit, eżin li vera tikxef ftit u dejjem iżżomm dik il-misteru iktar jaħdem. Kem taf, rajt? Tagħmel essa għamel riċerka. Milli nisma'. Ma ħanissa nagħmel mistoqsija supplementari. Di fil-regoli. Iva jista'. Jista'. Jiena niddeċidi. Burlesque, ġifieri, ġili rajt xi show burlesque u seduċenti ħafna li imma huwa within id-dinja artistika jew huwa borderline vulgari. Jiena ma tantx jiena persuna li hekk ngħid Laqas jiena. jien vera ma niskandalizzax ruħi ġifieri mhix dik it-tip ta' persuna. Laqas jiena. Jiena moħħi jgħid li n-nies twildu hekk kulħadd għandu dal-ġisem, ma nafx għalfejn kulħadd irid Jiskandalizza ruħu. Mhux kulħadd l-istess għandu, mhux kulħadd. Jiena hekk nirraġun. Le, analiżi very free. Analiżi jintoġobni. U nħobba u nadura għax hija persuna vera pura. Serjetà, imma vera libera. Meta ħadem magħha fuq xeni li huma very pushed. She had no problem doing those scenes, but still, my experience of her was pure. And that is beautiful, in my opinion. Veru, brava. Le, ma direttajt inti fenti kapaċi, tamillek xi ħaġa tipo bħal burleski, ma xorta she retains her purity, which is Naħseb hemm mod kif ikunu l-affarijiet. Tista' tagħmel xi ħaġa tkun vulgari u bla sens, eżempju ġast biex forsi qed tidher jew ġast biex tiġbed ċertu attenzjoni li fiha fim. Imma jekk qed tagħmilha xi ħaġa, jien naf jekk hemm film u hemm xi raġuni biex tagħmel hemm ċertu fimt hemm mod. Xena it-nej il-girls, anzi kulħadd. Xena nud ġo film tagħmluha? Naħseb skontx film. Skont Le, film ġifiri tajjeb, ejja, tipo ma' Leonardo DiCaprio. Mhux ġifiri ħaraqbad jiġi xi ħadd I'm too old for him anyway. Jiena laqtom it-30. Dak 25 u nqasret ukoll. Ġifieri all right. Imma ġo film miegħu. Le, ġo film fem hemm ċertu xeni fej hemm mara arwiena, lallu, it makes it better, hemm silhouette tagħha, m'hemmx għalfejn tkun vera vulgari u ħafna. Taf għalli se tinsaqsija, per eżempju, u semmejt il-Leonardo ma xrajt Wolf of Wall Street. U dik Margot Robbie kellha riri hot scenes. U kella interview fuq għax bdiet taħseb tipo ħajra u Sira cinema ħafna. Dik bat Dik biex dik ħafna. Tipo jien anka u meta nitkellem fuq il-ħajja sessuali tgħid Madonna daħtar hommi. Ħalli l-aħħar darba kxift li kelli ħolma erotika ma' Soraya. What Madonna la tara hommi u ċemplit li għalt li kemm tħat li kellek. All right. Annalise inti tagħmilha? Skont u tittara x'inhu ma kieku tkun xi ħaġa li hija meaningful with taste. Jekk hemm taste u hemm xi ħaġa sura u tafda direttur. Jiġri xħarba ngħid le skur li lejna ma le mhix dik it-tip. Inti Ron. Ma onestament naħseb li l-ambizzjonijiet tiegħi nbidlu ftit. Tipo jekk għandi parti li jinni noħlom biha u li bil-fors għandi dix-xena fiha nagħlaq għajnejja u ngħid yes, hija parti mill-pakket, imma jekk just for the fun of it. Le. Meta tajt l-ambizzjonijiet tiegħek inbidlu?
Tipo, ma nafx illum m'għandix xi ħolma li nieħu sem X'inhi l-ħolma film. tiegħek? Hekk x'għandek ħolm? Li nibqa' nagħmel affarijiet li qed nagħmel bħalissa. Tagħmel, M'għandix Tuħu buzz tagħmel. classes, ħafna. Good for you, babe. Grazzi, babe. Annalise, off you go with the card. Okay. Mela. Okay. Min? Il-Ron. Pick up line challenge. Għandi waħda. Kif tabbi? Għandi waħda mal-boys, vera taħdem. Mara tagħmilha raġel. Le, eżin. Mux għassaċ pick-up line, huwa varjant. Oh yeah. Nisimgħu Isu il-varjant. teamwork, da xi group work biex. U naf li reċentament Jamie uża fil-performance u għallu li tajba. Għal-eżin fil-post se jpoġġija tajba l-ura gburi biħlu juża. Għax itija min ġi reġaġi u ġab il-nismijaw. Dismajta ħafna u għaġbitni. Smajta ħafna. Min ġi reġaġi. Ovvijament, ma diċ taħt sopra għal il-ġurnata. Kienu kunem ħafna mistednin, right, fuq il-programmi. Li jinnaf jiġi min, anyway, ħalli ma nsemmix nismiet. Le, kien jiġi Sean, per eżempju. Sean min? Baħġa, Ron, tiftakara di, u li għardi minn ġi reġaġi u ġab il-nismiħu. U ma jabdu miħu li l-għallu għankin. Għax pan speċi. Ġi reġaġi. Għadni ma fimtix da. Spiega ħilli bil-mod, Ron. Għax pan speċi kien jabdu mi għajlina mandiġ prodott xnofri. Imma ġab il-nismijaw ġifiri. Erġaj ġibt. Kontu ktar il-persona għada di kontu grupp. Le, imma. Tipo kien hemm id-domanda. Kien hemm reviews tajbi. Eżatt. U ġabu iktar nies daw Eżatt, reviews. ikun ġef kun testa ħanut, kikun dik xi showroom, tiġi minn ġi Kont reġaġi u ġab nżida ġi. il-nismijaw. Inti restaurant. Mimli, tmur tikolandu. Bat il-kelma tibda tiġri Iwu, b'du jiġu. sa' U di rappresentativa tijak, ġifiri tħossa din-linja. Ma fil-grupp, fil-ċirku tija Iva. Jew tajda biex titkessa, jew tajda biex temmina. Le, Mhux mux temmenix. Il-fatti, dawk fatti. Fatti biss. Biex nipressjona l-inner circle tija. Impressionat, Jackie. Nej, bis-serjetà impressjon. Għax jimma konċ nafu qabel jina 26 kelli meta ntqajt miegħek. Sewwa l-ewwel darba, ftit konna nafu qabel. X'kif inbidlet tipo minn impressjoni. Minn kien bidlet ħajtek, Jacqueline. Allah ħjar. Ma Jackie kont party ta' slima ġodar ta' xaħat li għapel water polo, jina kont mistiden kont li għara, jina kont mitla tal-water polo u Jackie kienet mitla tal-water polo imma skopijiet totalment differenti. Tajjeb, u għem la darba l-rejt il-Jackie. Ti kont parti tal. Dak id-dar li kalla pool. Man bat, billi rajta, tipo. Isma, s-senna l-istorja. Tipo, xiex impressjoni kellek? Għad ma kont rajta live. Le, eżatt. Ma xiex impressjoni kellek? Xej. Bla impressjoni? Le, ma konna fil-lira għanda uħta u jien konna fil-lisa. Lisa tanno. Allura, Diddej, ek li oħtira jew. Whatever, right. Jew sajra saret oħtok. Mux, Għax aħna jiena till the end of time fuq il-qabar ħajkun hemm miktub Jacqueline Losco, oħtira Losco. Ma jimpurtax, imma le. Għax jiena missieri u hija nkollu nbidlu. Daqqa jien John. Daqqa John. Vera, skont il-moment fil-ħajja, per eżempju fi żmien meta missieri kien super popolari. For all the interesting reasons. Inti biex jittiflata salvu mal-lija. Issa l-iktar oħġon mal-lija u missir palissa John. John palissa. Which is, I'm very proud. Isma jina għandi ġvekti taj, u ma nafx jara, ġdaja u jara tijaw biz. Le, xina noqot nisma,
Jina nsuq kull-jum. Tot tisma l-podcast tiegħu. Ija. Tagħmel lix reklam, paċenzja x'ma rajaranix. Għax da cross promotion, le? Le, jina nsuq kull-jum il-Pembroke biex nġbor il-tini. U noqgħod nisma' Il-podcast, le, interessanti, kien hawn bżonnu. illi jispirawni, mux tipo... Issa daqsek, Jien Ibdisma li. smajt il-John, imma kienet jirrappja. Isma' guys, importanti, fuq qegħdin hawn nitkellmu fuq John. John! Jien imis, ħansaqsilek parla fil-bojt. Ma dofina ħott biss għandi. Imma għandi waħda mhux ħott. Għandi waħda mhux ħott. Għandi waħda vera standard ħafna. Mela, Jackie, il-Ron ħansaqsi, għandu waħda ħott u waħda mhux ħott. X'in saqsi? Marriċ ħott. Le, il-Ron. ħottu. Ħott? Issu għed fakkarni għalfej edin għawnek. Jekk ma tix twieġeb tuħu sewda. Mela, qabel imma nieħdu sewda qabel ma saqsija. Le, wara. U jek nieħdu sewda xikun ġara. Għaw xieġri. Tittamel dak li għajlek tajlek is-sewda. Jaf tiġi fuqi. Per eżempju, għalsam. Fimt? Per eżempju, titweġiba. Waħda bil-forsi li tnażel. Le, tista' ma tistax ħares, Le, mux ħanħares, promis. Mela, tittajt il-verità fuq dilla ħansaqsik. Alright? Ma nista nħu sewda u Tista' tuħu sewda. Ma tistax tikdeb. Alright. Alright? Għat qabduk fil-fatt. Iva. Irrispondejta. Le, għat qabduk fil-fatt u għajdinna l-istoria. Mux ovvja titajdinna l-istoria, ġej bliva. Le, kem muħanux ħanat informazzjoni. Le, Kien hemm ġenerika. post partikolari viċin Paċeville fejn ħafna nies imorru japprezzaw in-natura. Il-bajja. Le, fej hemm il-reverse osmosis. Fejn hemm Mux il-versi? Pembroke. Ġili mor. ċinti għalt Paċeville. Ġol karozza, nimmaġina. U kien hemm raġel ġi jiqaw, tipo... Inemmes. Inemmes mi wara t-tiqa u jina mitlu bubu ferħata. U rfinajt il-mood jow bqajt sejjer imbagħad. Tiqa rfinajt il-mood, probabilment. Ġbirntom kontu bqajtu. Essa, rispondejt il-mistoqsija. Ġek inti. Jina? Le, ta. Le, Mata, inti għatma abdu. Għax propjament għatlek inti misek il-saqsi, ma laħat rispondi. Jien ħan Għatma abdu fil-fat xej. Le. Kamin bila. Ma kontak li... Mux vera, mux vera. Jina taf kem jien tajba. Bil-għal. Mela. Int li ktar waħda bil-għal minn hutek jew le? Le, naħseb Lisa iktar bil-għal. U minna kuminira. Model child. U xin toħtira. Ija. Zajra. Xtannof. Minna kuminira minnu l-ktar bil-għal taħseb. Naħseb, u le, minnu l-iktar bil-għal, jien. Inti? Jien, u smajra fi zmina, naħseb. Aħna Zmina, għada t-xismu ta' għarra. Jiena fi żmieni John kien l-iktar imqareb. Immissa jien sirt iktar imqarba. Fil-serjetà? Fil-fatt meta nagħmel xi ħaġa out of the lines nibda ngħid. Jirabja miegħek? Irid nara kif se ngħid il-John. Jew ma nistax nitkellem fuq boys ma tantx jieħu pjaċir jekk nitkellem fuq irġiel madwaru. Ġifieri għalih jiena tipo there's no that side of me does not exist. Go for it. Jien? Domandi, jien ma ħassaqsi. Itno għal-mentions jgħaw. Mela, sa' kem tażel, ħanamen għal-mentions, wara minn ħassaqsi, mela, nirringrazzjaw l-Ultimate, grazzi mill-qalb għas-support dejjem għajnuna u l-magna tal-kafe, sa' namlulkom kafe. Nara, veru warajk. Sa' namlulkom, nokla, dizin tal-cards u l-logo, Customize Nation dejjem għajnuna, sunta we love you, stamponna l-cards, OK Home għall-Lamara, dekorazzjoni tal-ġen, VCT u kol dejjem għajnuna dawl, CMYK, Josef we love you, għal-PVC boards, u ħansa tal-litana Ron Barcelo Imperial. Tekajjat li. U għarawna fuq TikTok, fuq Facebook u fuq Instagram. Go for it, darling. Inmik. Annalise. Annalise. Okay. Tasal toqtol għall-imħabba. Marellix mistoqsi. dirett. Heavy. Naħseb li jekk ikun xi każ ta' dik gravi. Naħseb jekk ikun hemm vera Bżonn. xi ħaġa bżonn. I mean, iwa jiena ma nafx kif nista' nagħmilha. Wis pura. Imma jkollok gan fidejkom. Le,
U xaħat ħajweġġa xaħat Le, li taf. le, ta' Jew tkun ġol karozza tista' tajru. Ċirt tipprova ċirt tagħmel minn kollox. Taħseb iġik il-kuraġġa kil-ħin? Nimmaġina. Jien żgur Wara naħseb ħames. nasal dak il-ħin. U ġili sibt li l-nifsi f'sitwazzjonijiet hekk. Li per eżempju xaħat li nħobb ħajnqabad f'ġrieda, qiegħed u hemm xi 20 ruħ, u ħażen qabad ġlieda u jien intefa' fil-nofs ngħajjat u nwerżaq to distract, putting myself like in that situation. Like u kulħadd stand u mbagħad tiġri daqsa imma jien vera protective fuq minn inħobb. Le, jekk ikun hemm xi ħaġa jekk tagħmel dak li. Mhux kulħadd imma għandu l-gazz naħseb. Jien naf li naħseb nasal. Stra. Imma Asla. is-sitwazzjoni tant dak il-ħin. Hemm min jifriża, Għax min jaf xiġri, min jaf. Jien għandi wkoll il-flight, ġifri jien għandi kemm il-flight, ġifri ġieli kont tipo stop it. U darba per eżempju kien hemm xi ħadd li nħobb kienet jifga fil-bacon. Tlaqt mir-restorant u għamilt sija ndur mal-belt kelli xi 12. Għax I didn't want to witness it. Ġifri da se tagħmiet u jien ma nafx. Ġifri flight, complete flight, ma rridx nara l-ħaġa. Intom. Ma nafx inti x'tagħmel kif. Irrit nara situazzjoni. Jekk hemm xi ħadd li tħobb ħajtlef ħajtu pereżempju. F'dak il-każ tagħmel minn kollox. Yeah. Jien kieku nipprova nagħmel minn kollox. Probabilment Iva, int kont taqra l-karti għax kienu wuċċhom il-fuq. Qed takkuża l-analiż inti. Qed takkuża. Tisma' li qed ngħid bħalissa. Taf kemm inħabba mill-karti. Imma neħe naħseb illi sitwazzjoni ta' xi ħadd li vera nħobb. Last resort żgur. Imma Kombinazzjoni dil-ġimgħa rajt fuq Instagram tal-att li din il-klip u ma konx nafux reali jew le. Insejt xi simha u nsejt minn fejni ma' Nordic country. Dilhom mara tidħol ġo courtroom. Rajta? Xi simha taf? Insejt xi simha. Dik li qatlet il-min mela. Kien hemm wieħed abbuża t-tifla tagħha ta' xi 7 ir-rejp jew qatilha. Di tidħol fil-kort. Isu film, għalhekk ma kontx nafux vera jew le, bit-trench coat. Jekk tħares toħroġ il-gun u tisparalu ma nafx kemm intir. Fil-kort f'daru. fil-kortru. Naħseb mbagħad meta m'għandek xejn titlef. Jiena Tilfet kollox, għajfel, xudi. ħanajdek jiena persuna li nemmen fil-maħfra. Però, watching that I felt vindicated, Dak il-ħin ħassejt Għanajt, inti tajjeb. qrajt l-istorja Għalija. kollha tagħha. Inti qrajt kollox. Għax għaddit minn ħafna. Per eżempju? Meta kienet żgħira kienu jabbużawha. Mir-raġel miskina kienet vittma ta' violenza domestika. Dejjem miskina taqla f'wiċċa u jtuha bissir u naħseb fl-aħħar mbagħad traġedja bħal di li jabbużaw lat-tifla. U Tal-bidza. I mean, qatlu ila, qatlu la t-tifla u da sekk. Mirko għalli li dak li rajt film, imma naħseb li rajt real footage ta' Mirko. Film? Imma kien isu, imma l-film qiegħed isu Isu hekk vera, miġbut. isu ta' vera. Posta stra. U kien isu Kienet 70s, direct 80s, ir-rest le? ta' naqa, ġifiri. Għaxi kif ħarġet, it was very direct. Mela. And dak il-ħin hekk ħassejt għal dil-mara li spiex tagħmel hekk. Għana, jien ma għandix tfal, għadni ma nifimx dik li mħabba ma nifimx. Imma kullħat jgħidlek. Meta il-lira jew il-ġek. Mux, eżatt, le, dik vera. Jew neputijiet. Le, Mux neputijiet. ovvja. Lek dik Kif ħatejx? żgur. Umba speċjalment Issa jibdem bis-sistema paċifiku, ġudizzjarja tan-nik. X'għamel xi 10 snin tistenna l-xati. Mela, mux hekk. Mhux qed ngħidu li tinħarġu n-nies biex. Le. Imma Le, di kwestjoni personali, ġifiri. Le, jina bnidem paċifiku ħafna. Milux kont l-imsida. Ġej minna mid-dawra ta' fejem Valletta Only, ġili dortu mi fej traffic lights. U ġiwi, literalment kważi baqdeħ il-ġofija minna ħal-oħra, u jmaċċej. U da beda jdoli pi. U jina rari ndoq il-horn, ġvi rari. U għed pi. Biex s-sena kolla s-tija jisa nemla. U daħ joħroġ mill-karozza ġerija. Et jiftaħ il-biba mill-mara. U għaklu, calm down, my friend, calm down. U kalma, kien barrani mux, tipo,
ma nafx, jaħdem hawn naħseb, jew jgħix hawn ukoll. U kien nixtieq nimmansaħ. U tlaqt minn ħdeh, tipo it was very nice, paċifika. Jien bħalek istra. Tipo, vera naħraba ġlieda. Anka jien, anka Ma jien. situazzjoni jekk fejtlu. Imma ħansaqsik xi ħaġa, x'jiena naqbħalek. Per eżempju, għandha ħabta fejn noqgħod jien nipparkja fil-kantuniera. U mbagħad għamilt ħabta nġallil ta' żibel jidej. Għax ma jkunx jista' jdur. Imma I wasn't aware, għax jien konti li 6 xhur nipparkja l-karozza hemm. Anka jien hekk nipparkja. U niftakar insomma daqli darbtej fuq xulxin u nżilt ovvjament nofs bil-piġġama vera kera u tieni darba sibtu joffendina, dejjem u jiena mort fuq tipo imma biex nirraġuna miegħu, imma da 6 xhur, kif kont tagħmel biex iddur? Għana bħina, le, nifmek imma ġus biex nifhem jien x'kienet jiġri. U da 6 ta' filgħodu. Imma I disarmed him. Għax ma kienx qed jistenna li ħanipprova nirraġuna Ninneutralizza s-sitwazzjoni. Imma d-domanda tiegħi għax jiena bħalek. Kapaċi mbagħad tikkonfronta ġifieri jekk xi ħadd qed iweġġak. Ija, Jackie raddi s-sitwazzjoni. X'inhu, kapaċi tpoġġi bil-qeda u tajt il-persuna l-oħra tikkonfronta isma' tweġġani jew isma' dil ħaġa tagħmel Siba diffiċli ħafna, imma ġieli għamilta. Ġieli għamilta, imma tkun ħadd tmut biex tagħmilha. Nħoss nitqatta minn ġewwa. Jien qed nitrenja u sirt nagħmilha u ħafna nisbaħel ħajja u anzi taqbad tagħmilha. Li tiffaċċja s-sitwazzjoni, għax tistrieħu. Tistrieħu anke tkun onest mal-persuna l-oħra u tagħti ċans il-persuna l-oħra tbiddel emila, għax kultant tibni ħafna resentment lejn il-persuna, meta l-persuna ma tkunx qed tella l-verità għax inti dajjef. Fimt? Għax jiena dajfa l-persuna l-oħra ma ttilix qed tweġġani. Qed nibda nombra, imma qatt ma tajta ċans. Weakness. Għax jiena weak ma tajtix ċans inbidel persuna l-oħra, so that I really have worked on. Min imisswa? Jacqueline. Jacqueline? Le, Jacqueline, inti missek. Jacqueline, jgħidlek? Dejjem. U għet qabbada n-nis. Jacqueline. No. Ma taġbok Jacqueline? Mux għax ma jgħġobnix, imma sadrajt Jackie, ma tibiddilli kollu. Jacqueline. Jena? Tell me. Għat li btali ġiħat tiħor jew elbu ilek? Diġa rispondejta, ħan rispondija malaj, un bat t-tistaqsija xaħtiħor. Għaxin ġaħta da fuq il-program ħanajda. Veru diġa, maħna ma smajni. Le, ħanajda, imma mbagħad biex naħol unaqax ismu ġdid, nisaqsu xaħat. Nisaqsu l-kulħat jena li. Ok, għal-kulħat. Għal-kulħat, jiena qasma qlib tal-ħat. Brava. Ma jidirlix qatt qalbu jeli. U qasma qlib tal-ħat għax nitlaq minn relazzjoni qabel nasal biex. Brava. Ġvirġili tlaq għal situazzjoni stupida. Femt? Ġifiri għax joġobni ma nkun ili ma xaħat nħobbu imma xandi da desire nitlaq. Ġili ġrat li tipo darba u memlet xi xar ma tkellimnix. Għax kelli dal-boyfriend vera kien tal-ostra Ġermanis, ħelu, edukat, intelligenti, femt? U tlaqtu biex noħroġ ma da DJ kien jħoġ ma xi tlieta f'daqqa. Tipo vera, femt? U għamet pero għat ma neħx b'dik il-gild li nkun, le, b'dikka le. Intom. Għalbu li ma nafx, jifem. Ma naħsibx. Lejna laqqas qasmu. Le? It's hard, naħseb. Tlaqt qabel. Jien naħseb tkun milekx f'relazzjoni. Fis-sens, jekk ilek 20 sena naħseb jista' jkun li tasal għax ma tix titlef 20 sena għax you have desire. Imma wara sentej tlieta, jew. Ma. Għax tagħmel imbagħad, fint wara 20 sena. Le, jekk wara 20 sena ġitek il-ħajra li tmur ma xi ħadd ieħor bla naħseb ħajkollok titkellem fuq u tara x'ha tagħmel. Eżatt, imma tara x'ha tagħmel xiex. Żgur jikbar huma. Le, plas inti fuq 20 sena x'tibni hu. Mhux ovvja, anka finqas anka f'għaxar snin. Imma x'tagħmel allura trażżan id-desire, fint? Dik il-kilba trażżana. Għax jaf dik il-kilba jekk trażżana ħa toqtollok ir-relazzjoni li għandek. You resent your partner. Naħseb hija sikkina taqta' minn żewġ naħat. That's monogamy. Jew ħatejt jiena rrid hekk u hekk u tpoġġhom fuq bilanċ u tgħid ma ħammurraw. Jew ħatejt le jiena rrid nimxi Ma dak li nħoss u nkun. Jien naħseb para kull għażla fija sagrifiċċju.
Skur. Kull għazla. Kull għażla. Kull għazla fija l-effett, reperkussjoni, The grass is kollox. greener on the other side. But sometimes it is greener on the other side. It is. Imma. Għax li tibqa stak ġo situazzjoni u koll hija xi ħaġa li naħseb il-koll kemm aħna dejna minna. Dik waħda mill-problemi tal-prokrastinazzjoni. Għax xintamil kontet naqra artiklu jgħidlek li l-prokrastinazzjoni jisa credit card. Illi inti credit card tuża flus, illi mhumiex tiegħek. U għeddem iżid magħhom. U inti jisak il-prokrastinazzjoni jisak dejjem qed iżid affarijiet żgħar illi missek għamilt u qatt ma għamilthom. Inkluż li titemm relazzjoni qawwija. Ġiżna kif se tmorru l-affarijiet. Li in a way dik hija ħażina u kollox il-partner tiegħek imbagħad huwa jisak qed Mux fair. kif qed tqarraq bih fl-istess ħin. Ora m'intix qed taqli bielu ma jekk m'intix qed tħossok. Init u qed tagħmilha ta' parsi init. U bik innifsek għax jiena għalija li kbar bik innifsek, valur li żgur. għandna l-ħin. Għalija m'hemm xejn iktar ta' valur. L-lud napprezza iktar jiena. Ejja. Għax issa laqthom l-40. Le. Le? Iva, 41. 41, no, fimt? Wasanna fin-nofs, Le, l-ħin naħseb l-ikbar asset. L-ikbar asset. Illum rajt klip, għarla għannet, jiena sirt vera nati valur ħin. Illum rajt xaħat jitkellem. David Wajda, poeta, guys. Minna d-dej minnek, moment fej xtiqna aspirazzjoni, I love his poetry. U jgħidlek, like, there's a way to live life where you learn to say no. U tibqa tajt no, unless li għet iġofrut li l huwa a huge yes. Unless it's a huge yes, say no. Imma mbagħad ħafna nies jgħidu imma what is a huge yes? I don't know what a huge yes is for me. U jgħidlek ibqajt no. Oħloq vojt ġewwa fik. Tintelix b'affarijiet li huma yes. Iftaħ, itfa, no, ħalli vojt ġo fik u mbagħad tinduna what a huge yes is. Strana Kemmi tajba di. Tajba. Kelli bżonn adattajta meta kelli 70. Le, ma għal kull ħaġa mill-waqt. Għal kull ħaġa mill-waqt. Imma dik burnout kemmi li tipo l-aħħar sentej tal-limt ngħid le. U mhux tal-limt ngħid le ġifieri għax in-nies isaqsuni u niddeq ngħidilhom le. Dik ukoll. Imma ġieli ngħid iva l-affarijiet li ma nkunx 100% irridhom. Imma ngħid hija. Għax ma jmux ma terġax tiġi dil-ħaġa. Żgur, dik. Imma ma tkunx vera rrid nagħmilha b'mod kbir u dik ħatoħod lil ħin milli nagħmel xi ħaġa li vera rrid. So dik tal-limta. Annaliz. Waħda naqħot, please. Jackie. Insomma, għandi xi ħafna ta' ħot jien. Ma jmista għax jisaw għajna naq filosofi. Ara, di li għandi palissa l-iktar ħot, le. Insomma, mux jina minn regoli. Di li għandi għu l-iktar ħot minn dawn, ma xorta mux ħot ħafna. Mela, Jackie, friends with benefits. Ma di kella 3 relazzjoni. Vera, tissaqsu. Persuna ħazina. Kemm inti kwieta? Jiena vera ta' kwieta. Vera ma kwieta. Imma n-nies jaħsbu kwieta jew ta' għandhom wrong impression. Jien naħseb sa ma nafx. Għax inti attrajenti jagħmlu kemm qarba. Anke għax bjonda pereżempju. Jew Temmen li hemm dak il-preġudizzju. 100% jien żgur naf li ħafna nies jaħsbuni li tibqa' bimbo. Ma jiena naf. Għaj xed titqal. Ma naħsibx li vera. Ma naħsibx li mhijiex. Ma naħsibx li mhijiex. Le, konventi li mhijiex, vera. Xi ħaġa li l nafaxxina ruħi minħabba il-natura tal-programm li namlu aħna u riċentament iktar li jina sirt nati vera ftit u vera nħossni gilti tal-li namela nati vera ftit importanza il-botta kif niprezenta u meta nibda nisma' Jackie tipprepara taqra l-iskript taqra kelma b'kelma ngħid madof jien kemm vera mistinisti u l-programm li diligenti u disciplinata veru. U ma nafx hekk ġejjem mill-cabin crew mill-naħseb anke tkun minnek. Disciplinata. Fil-fatt l-unika guess kemm jenna nagħmlu da li l-bieraħ batet are we still okay for jew illum are we still okay for the program. Jiena ma nafx battilkom x'ta. Mela. Inti għadna seba posti Rosario biex forsi nitwazza. Jiġifieri kun hemm preġudizzju. Le, ċerta. Jien anke
kellmuni ċertu nies jew ħarsu lejja, naf li ħanajdlek jien ukoll naqra ħażina. Għax kultant nilħab biha jien naf li hemm minnhom jaħsbuni Bimbo. So you play it. So, no, tajt li trid. Jien xorta nifhem li trid tajt biha, like naf li kif inti użajt kliemek biex isni ma nifhimx u taħsibni ma nifhem. U anke dal-ħafna għax minn ta' slima whatever jaħsbuni x'tal-pepe Taqbdu bit-tixu. Like, you're right. So, Ifem preġudizzi dejjem naħseb. imma isma' jiena U bħala mara taħseb tħoss. Per eżempju, jienu Carlos meta nitlu ġo kamra, inħoss l-ewwel ftit attenzjoni tkun fuq Carlos jekk ħanamlu negozjaw xi kuntratt. Ħalli għon bat jinnaqbat inlabla u bat jixifti l-attenzjoni, imma ħanajdlek jien l-attenzjoni fuq tkun għal xi ħaġa oħra. Taf kif? X'kont se tajt tibża? Jien fejn ma nifhimx vera nibża parla mbagħad. U ħafna drabi jekk ħanidħol jien mal-boyfriend tiegħi għandha jbirek u f'kollox jifhem. U imma minn dawk li vera tantu jaqra jifhem vera jifhem f'kollox. Jien ħanoqgħod noħodha miegħu hekk qegħdin il-bank u qed nifhem xejn, mhux ovvja ħajkellem lilu. Le, dik rajtu. Aw darba kelli wieħed tlaqtox kien jaf kollox. Tant kienet misli li go, you're too boring for me, hon, you know. There's nothing I can teach you, you know, so like, min missu jiena, jmissna, ma għandix wahda hot, issa, ximissna wahda hot fuq Ron. U missni ftit wahda sewdan kajna, għax għadna ma missem ċejma, l-ewel nsejta kena Alright. Nsejnijom, Ron. Ara ġeja. Lesta? Les, xi fantasija li tixtieq tipprova fil-kamra tas-sodda. Naqbat is-sens. Alright. Dawar din il-mistoqsija fuq ta' qoddimek. Kara. Jackie. Tistaqbat is-sewda jiterġa'. Jien nista' naqbad is-sewda wkoll. Le. Xi fantasija. Uja, fantasija. Taf kemm jien boring. M'għandekx fantasija, qatt ma kellek. Nipprova Le. Le? Xi xek vera xi role play jew xa. Le? Le, Talk jew xi ħaġa. Jina, ma nħobb għarak, ħana minn xi ħaġa, mhux ta' parsi qed nagħmilha ta' xi ħadd ieħor, u ma nafx jekk forsi għax taħdmu palku Għax inti are hostess. Vera naħseb Ġiri tħaddu uniformi. Uniformi, u miskin meta jarani, mhux meta nkun sejra nkun għadni naħseb speaker Għana xraba. Nkun l-flajt kien. Najek, so ma naħsibx le. Fantaziji. Le. Ħatta u mandek fantazija, ħadd m'għandu fantazija. Vera boring, min jgħu. Imma riċentament diskutejta ma' Francesca. Illi. Francesca il-mara tiegħi. Saqsejtak għandix fantasija. Li ma saqsejtix, imma tkellim ma' fuq tipo mhux għajmis għax minn dak il-moment illi kienu jiġru sal-lum, tipo il-papila via sabiħa u nittama li tibqa teżisti throughout. Yes, taħdem għalija. Eżatt. Darba kont nitkellem ma' xi ħadd kien ilhom xi 11 sena flimkien u di persuna qalt li if you work on it, sex can get better. You know, which is a nice aspiration. Meta qalt li hekk għad tistra tal-ġen. Fent? Ġifiri skont kif tuħsib il-relazzjoni. Eżatt, għaxu għasamina the grass is greener on the other side. The grass is greener where you water it. Where you water it. Bravo. Where you water it. Darba bdejt kelmu għandikum ma' Rebecca u ma' Sinclair fuq il-fat li fija xogħol relazzjoni. U l-boys bdew jirrifjutaw għal-kelma xogħol, ma ridu blebda mod, ma nafx, polet, suppost iġik naturali. Vera ma nemmiex iġik naturali. ċertu ammont ta' żmien flimkien, ma naħsibx li l-affarijiet jiġu naturali. Mhux jekk you're tired, you just want to sleep. You know, mhux se tagħmel ħafna nies jgħidu hemm fażijiet fej tkunu qed tiddejqu l-xulxin, imma mhux fl-istess ħin. Ġifieri Għandek żewġ fażijiet. Eżatt, jiena forsi jien qed indejja il-partner tiegħi and his
more in love naħseb at that time, un U bat vice versa. viceversa. U tibda tgħid ma xidwija, vera ma rridx inkun. Isni dik il-persuna li da jgħid illu ħanerġa' mmur id-dar u nara lila. Illa ħaterġa' tgħidli l-istess ħaġa. Imma mbagħad you Vera have to nibża. work on it u ssib mod Mhux hekk, imma ħanajdlek hawn ħafna relazzjonijiet. Li n-nies ma jafux jitkellmu, they think they're communicating, imma billi tikkomunika ħaġa, imma meta tisma' l xi ħadd u tibda tgħid okay, ħanipprova tipo ħanipprova naħdem fuq dak li qed jgħidli. Hemm tibda tinduna jien ma meta jkellmukom sħabkom, mhux tibda tgħid illallu men dawn ma tkellmux ġifieri fuqha. Qabel. Xi ħadd qabel jew mhux ħajtkellmu fuqha, M'hemmx di ħadd tiġi toqgħod komunikazzjoni. teqret miegħi U u għadha ma daqat ma qalet ħajkun lilu. jaf. Tibda tinduna. Le, jiena Illallu, mela, ngħid mhux kulħadd kollox, l-istess. Imma mhux kulħadd l-istess. Hemm ċertu nies li naħseb matul ir-relazzjoni tibda tinduna. Imma dik forsi tkun biża li titlef il dak li jkun, ma tkunx li tajlu, ma jmurx jitilqek. Għax per Jista' eżempju, jkun, jew ma jkunux fil-bidu hekk. nkun naqek jiena. Jien fil-bidu Fil-bidu nkun hekk, imma ħażin, Imma bat Issa sirt mod talent. ieħor. Imma qabel jien qatt ma kontekta, mhux li kolli Jiġifieri. problema u mmur niddiskutiha. Issa tipo mal-partner. open kollox. Open, you have to be Isma' open. this is wrong, this is good, this is x'ismu Yes. x'nagħmlu. Aha. Jien l-ewwel darba li kelli d-diskussjoni nek da bis-serjetà, men ħanoqgħod nitkellem. Imma mnalla, għax issa saret xi ħaġa normali għalija. Li tiddiskuti. Li tiddiskuti. Aha. Qabel m'għandekx ċans jien antipatka prima klassi silent treatment sa ma jkellimni. Vera? Da l-ewwel darba li Pikuża, boyfriend tiegħi issa ġifieri. l-ewwel darba li għamilli li għalli isma' Imma xkun ta' septiħu minn silent treat. Xini? Għalli if you're still doing this forget it għada se. Imma kiena kont nuża ħafna silent. Aha. U ħażin ħafna. Imma xtiħu minna sa. Qabel kont nieħu gost biha. Biex ħosok faqawek. Nasab il-pride. Punishment. Pride. Jina taf xindu ego. najt minn meta kon zaħira, lej, jina lej. tanċ kon najt sorry, meta kon zaħira. Jina fira u lisa akbar minn inti għom fajrilom xie daqtej, whatever. Ma tanċ kienu nħoss jiġru wara jgħidu li I have to say sorry. Kienu jigustaw U naħseb tipo. dik xaħġa li baqat miħaj. Allura meta kbirt kelli xie 21 l-għol darba. Issa li kelli ngħid kissupervja. sorry. Illa ħassejta minna. U mnalla, ġifiri minn kien, għalli no, tipo, apologize, u you have to mean it. Umbad. Kif kienet? Joma, u naħseb I aged like 2 years. Le, kienet diffiċli ħafna. Sorry. Diffiċli ħafna, imma naħseb imnalla. Sorry? Sorry, but not really sorry. Sorry, but not. Le ħarda għan nisma maċ għasmajtu bija Brené Brown. Brenna. She's a thinker. U vera interessanti tajlek. The most compassionate people, ġifri liktar nis ġenerużi u li huma kind, are the ones with strong boundaries. Ġifri għamlet studju of like a big amount of people u skoprit li liktar nis kind, ġenerużi u compassionate huma dawk li kapaċi jgħidulek isma' di ma tagħmilix għax tweġġani. U naf għaliex, għax inti jekk m'intix kapaċi tagħmilha dik il-ħaġa, you get resentful. So if you get resentful, you become bitter lejn nista' madwarek, mentri jekk ngħidilha isma' tagħmilix dik għax tweġġani. Juma oħra ħankun qed ninħabbu iktar. Jekk inti m'inhiex kapaċi nagħmilha, ma start resenting you, ħammur ngħid probabbli ma nagħlix x'għamilt li inti. So jiena vera nemmen f'boundaries, X'in kont vera bla boundaries, kulħadd jgħaddi minn fuq jekk, jew hemm ġaddi ieħor jixtieq jgħaddi. Imma dik vera stra tal-limta minn imissu jiena. Le minn saqsija, x'qed ngħidu? Il-mistoqsija kienet fuq. Ron, bat ma karta sewda u ġiet reverted fuq. Minn saqsija. Issa missa Jackie. Jena. Xi saqsejtek tal-fantasija fil-kamra tas-sodda. Li ħadd m'għandu how boring. How boring. Le, ma semmejna li ħirġna minna b'xi mod. Ħirġtu minna. Ma nafx, jina Semmejna l-papila. Aħjar tibdew toħolmu Make love. Mela, analiz. Ron vera jeċċita ruħmu dan sensu l-analiz. Mux jismu, vera mux. relieved li muxu. Għandi t-nej vera boring. Le, jina zamajtom għalik l-ikbar ostaklu li faċċjajt u kif imbdilt. Istra. Laħwa.
L-ikbar ostaklu li faċċajtu kif imdint. Le, l-ikbar ostaklu li qatt kelli f'ħajti hija trauma ta' li tlift il-mama. Definitely. Sissa ma kellix ħaġa gravi daqshekk. That was so hard. U tibda ħajtek ġifieri litteralment tgħidu minn lejla għan-nar hija għax minn dak is-sekonda tinbidel għaż lejla għan-nar ma tinbidel. It's like u tibda u nħossu ukoll li qisu wara ftit li ġara differenti, eżin iktar ma jgħaddi żmien, iktar tibdlek mod differenti. Jibqa' jkun hemm qisu reperkussjonijiet u tibqa' titħoss ma nafx kif nispjega. Ir-reazzjoni tiegħek tinbidel. Per eżempju? Tibda tħares lejn l-affarijiet fil-ħajja b'mod differenti, eżempju, jekk qabel kont taħseb fuq xi ħaġa b'mod tista' tibda tgħid mhux kollha ħamutu, xin għalfejn għandu nqos eżempju. Ġieli tkun dak l-estrem u ġieli mbagħad tiġi l-estrem liħor fejn tinkwita fuq kollox. U tibża minn kollox. Kollox tibża minn kollox. Jiġifieri jew tmur hemm jew tmur hawn. Jew I don't care. And it's really difficult għax kollu hekk. To find, imma rnexxilek, ġieli rnexxilek issib it-triq tan-nofs. Il-bilanċ. It's a journey. Ifhem kulħadd il-ġerni tiegħu. Imma dik hija l-iktar ostaklu. Loss is always a journey. U dika jiena ħajti kontendejt ħafna magħha li we're always losing. Darba qrajta fi ktieb u kienet żammetni life is a ma dof kif kienet. Imma it's a process of loss. Il-ħin kollu titlef il xi ħadd u kienet baqgħet miegħi ħafna. Il-ħin kollu. Le, u anke kif ġrat għax hemm ħafna modi kif titlef persuna u kollha huma koroħ, kollha. Imma naħseb kull ħaġa ħadd tħalli tip ta' effett, sa jekk tlift il xi ħadd u anzjan, eżempju ġenituri tiegħek kienu anzjani taf li qed saret tarhom jikbru tibda kollok dik il-hesitation tibda tgħid missieri qed jikber, nanna qed tikber, issa xi ġej. Hemm dik darba ħad tiġri. Hija kera wkoll meta persuna jkollu marda u hemm żmien twil u qed tara dik hija traumatika u kera ħafna mod ieħor. U mbagħad hemm il-kruata meta tkun xi ħaġa f'salt li qatt ma kont tistennija. Yes. U mbagħad hemm il-kruwa wkoll. Ma kellix tkun. Meta jkun hemm xi ħaġa. Kollha. Meta jkun hemm xi ħaġa li taf li ċerti affarijiet setgħu kienu aħjar forsi ma setax ġrat dik hija l-ar ħaġa naħseb. Dik kera wisq. Li meta ma kellix tkun, meta taħseb li seta kellek kontroll. Taħseb li ma kellix tkun. Għax biex tgħix biha dik u tajt isma' seta kelli kontroll biex marret. That's really hard istra. Dik. Jien niftakar in-nanna kienet in her 80s, so kon naħseb ħafna f'qadis m'għandi xi darba. Imma isni konniex in denial ukoll isaqt ma ħaġri. U jiena vera kont close tan-nanna u kont tipo noqgħod ngħidra affarijiet imqarbin biex nara titħaq. U darba iġġieled magħha darba. Għax ma kelli naqa' hekk fuq kif qed tkellem l-ommi, u spiċċa mort naqbes għall-ommi, u spiċċajna ġilidna u dik kienet l-aħħar darba li rajt qabel ma ta' stroke Madonna. U hi kienet super intelligenti nanna u meta tal-stroke spiċċat logged in ġifieri. Moħħa għadu hemm 100%. Very intelligent. Imma meta tiġi biex titkellem joħroġ nonsense. So she was getting frustrated. Ma tistax tassal. Ma tistax taf x'qed taħseb, imma mhux qed joħroġ minn ħalqa. Panic attacks ġifieri she's getting frustrated. Anke tipprova tikteb u ma tistax xorta twassal. It was hard. It was so hard. So dak il-proċess għadnet tipprova nifhem the meaning of it. Why? Shame, because life is just. You think? Yes. There might be meaning. Ma nafx. Il-natura. Temmen fil-ruħ. Mhux ruħ bħala ruħ le. Ma temmix li aħna narruħ li qed tikber u tipproċessa. Aħna kollha jiena f'dawn l-affarijiet li kħawdu li moħħi. Anke jien. Imma aħna jiena nipprova biex nipprova nagħmilha naqra sabiħa. Ħanejdu hekk.
għaxa kulħadd jipprova jażel kif ħajjamela sugar coated. Li l-univers huwa kollu magħmul minn dan ħaġa l-enerġija u l-enerġija qiegħda f'kollox, se jekk annimal, se We're all connected, we're all speċa. connected, yes. U kull ħaġa żgħira kemm żgħira qed tħalli effett, ġifieri mhux għax aħna żgħar ħafna. Imma xorta anka nemla, hemm xi ħadd jekk kiela għamlet xi ħaġa, hemm chain. U meta tmut int dak li kien jagħmlek ħajsir xi ħaġa oħra, ġifieri baqa' għaddej. Inti temmen fil-ruħ, temmen li għandek ruħ. Stra diffiċli, taf kemm naħseb hekk. Xej jiġri. Laħwa. U x'taħseb imma? Ma nafx, dejjem biddel femti, dejjem ngħid tajt. Ma xek, u mbagħad ngħid. U le. Bħalissa fiex qiegħda. Palissa? Ġo kaxxa taħt l-art daqshekk tipo hekk. Bħalissa għateja. Mhux għateja, ma nafx. Agnostic, mela, agnostic. Naf li there is a higher power, but You think I there don't is? know what it is. Sometimes it's, it's Kultant teħed religion, tgħid xi sometimes ħaġa it's jew more ġust kollox. scientific, my Yeah, it could be. I don't Ara, know. for sure, we don't know what reality Mhux is. hekk, mhux hekk. Ara, Għadna lura. jiena mbagħad dejjem nasal fl-istess conclusion. Tant insiba stramba li jeżisti da kollu. Yes. Illi mbagħad ngħid mela kollox Existence possibbli. is- Ma Ekku. U jafhem. Existence is so strange, vera, man. Qed tibda tgħid mela forsi hemm xi ħaġa li tant ma nistgħux nifhmuha. Eżatt. Li laqqas biss għandi nipprova. Ifhem, meta tara mit-senilu x'kienu jaħsbu fuq id-dinja xjentifikament. Jien meta nara il-piramidi, like, what the hell? Honestly. Anka l-avvanz dal-ħar mit-sena, murajdu, anka mit-senilu li. Kombinazzjoni. Internet, jina d-nisallum ma nistax nifhem Oh, l-internet. mux vera. Min jifem. You know, Uħat ma Mela, jifem. xinu? Le, it's just like science fiction. Kombinazzjoni Dil-internet In a simulation. dik hija possibilità oħra. Possibilità. Hija possibilità. Għara kepet intiku. Jien kultant nibda ngħid di simulazzjoni u l-kittiba vera ta' żibel. Ġili ġiri affarijiet ngħid imma di vera xi tip ta' cheesy u reality. kombinazzjoni vera ma kellhom xi ftit joħolqu plotline tajba. Xi tip ta' Tipo reality vera. TV jekk li qed jaraw xi nies jew xi kreatura oħra fuq xi dinja oħra ġust aħna qegħdin hemm entertainment tal-jom. Ħanitfala din id-dud. Pal Truman Show. Dak kien jgħixra persuna, u. Le, dak li kien ħajtu kienet isa reality show. Imma ma jafx. Anke per eżempju jagħmlu reklami, qiegħed taħsel il-ħwejjeġ u tkellmu mbagħad tgħidlu, look, I'm using the new u dak kien ħajtu gidba. Għax it was a set, ġifiri mbagħad wasal tiftakar fid-dajsa jasal at the edge of the set, jaqaf il-baħar, jaqaf is-sema. Ejwa, tajjeb, Jim Carrey. U Jim Carrey, talking about Jim Carrey, dak jemmen visualization. Tafu x'inhu visualization? Dak jemmen you can make reality happen by visualizing. Ġifieri dak ma nafx kemm kellu żmien kiteb ċek ta' miljun lilu nnifsu, id-data ċertu data u ftit qabel dik id-data irċeva dak il-flus. Bħalma nemmen li jek tibda tibża li ħajġrilek xi ħaġa tiġrilek. Le, ma da għaraw videos ta' Jim Carrey, da ħafna, ġifir da jemmen li you can make things happen. Imma x'taħdem għalihom imma. Le, ma imma Mhux għax jiena ħanejt. €1,000,000 jeni li naħdem biex ikolli €1,000,000. Għax qed Ija, ma nidderġi jemx il-films għalejt imma jgħan s'issa ta' ma waslux. €1,000,000 għalija u noqgħod hemm ma nagħmel xejn u nistenna. Le, mu jemmen li if you get excited isu ġaqdin għandek €1,000,000 ħajaslu. Mux ma toqgħod tagħmel xejn. Mhux hekk. Imma interessanti morru wara Jim Carrey għax hu vera persuna eċċentrika u vera interessanti. Isma' minn missuha. Jien saqsejt issa. All right, ħanamlu kafe. Kafe? Għandi ċans għall-ħar domanda jew le? All right, mela inti missek. Jiena jmisni. Saqsi domanda, ma mbagħad ħanaqtaw. All right, imma ħasaqaw. Ikonna Saqsi bżonn waħda break ħottax ma wara. tantx fadilna ħin. Ġifieri l-aqwa domandi saqsihom. L-aħħar waħda, ħanamela. Nibża li tiġġildu miegħi. Imma l-kard għandi. Ma ħalek x'tagħmel, għamel il-mistoqsija u tajt il-miħassaqsija. What is
ħanajda bil-Malti, ma kemm il-persuna rqatt. Oh God! Narawkom wara r-reklam. OK Home, Panther Road Lija, okhome.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet, issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq il-numru li qed jidher bħalissa. Ma thank you l-ultimate tal-magna tal-kafe, tiġobkom, right? U waqt il-break, Ron beda jidinna għanna l-mistoqsija l-oħra li m'għandix taqsam, imma beda jidinna x'jemmen. U waqqaftek biex tajda oneru. Jina nemmen ħafna. Pero kien hemm moment fejn mort visit Tel Aviv u mort excursion l-artem qazza. U meta tkun hemm tibda tajt tipo at the end of the day aħna da li nemnu fih il-knejjes li għandna Malta huma dedikati lil xi ħadd li kien jimxijaw. Tipo u vera naħseb meta kont hemm irrealizzajt kemm kapaċi nkunu pagani. Kemm aħna ir-reliġjon tagħna nżejnuha bid-deb. U nippreferi r-reliġjon il-fqira. Anka jiena. Le, 100%. Anka jiena l-miliet. Jiena reliġjon sinjura qatt ma fimta, Dil-ħaġa li tmur il-Vatikan, naf li affart klixi qed ngħid, imma xorta tipo. Ma sax nifhimha dil-kontradizzjoni tipo kieku jien naħdem il-Vatikan kardinal, ma naħsibx fiha dil-ħaġa. Jien ħossni guilty kieku. Bat naħseb hemmhekk ħadd tidħol f'xi ħaġa oħra mbagħad. Ħafna layers u Naħseb. Għax Għala, x'inhu ma layers? Xorta naħseb għandha l-istruttura tagħha li teżisti. it's a L-istruttura iva, memma l-fej dik l-opulenza kollha. Kollha, ma nafx. Xejdu la rich guilt dik? Li kollok rich guilt? Su min ikollu awtorità. Kif ħaturi li għandek dik l-awtorità? Imma you can create a shift. In mentality bħal Gandhi per eżempju, he fought with peace. That was a shift in mentality. Femni, ġifiri jien naħseb jista' jiġi papa li krea shift. Infatti Papa Franġisku, Iva. Naħseb huwa vera l-oppost ta' kif in il-Knisja li nafu l-rikka. Naħseb għalhekk irnexxu li jagħmel ftit inroads mhux ħażin. Imma jiġifieri U kif kienet din l-esperjenza meta mort l-art imqazza? Ħassejt xi ħaġa? Le, onestament, mhix kwistjoni le, m'iniex personali nħoss. I mean, mort fuq il-Kalvarju, fuq il-blata fejn jingħat li niżlu lil Kristu fuqha u jkun hemm jiena li kontem ħadd gost ġast li kontem kienet fulfilling. Ma ħadd gost li kien hemm min qed jimsaħ kull forma ta' ritratt magħha u kuruni. Li mux għatamend nisrani jaħja, jew se tqarribni viċin il-ġenna, għax qed nimsaħ kuruna ma dil-blata, imma li kontem tipo dik il-bazi ta' reliġjon li nemmen fija. Fija, inti. Iġviri, jek nisma mitquddisa f'sena, u nisma 5, ma jfissirx li fis-sena li smajt mitquddisa jiena persuna aħjar. Jek naħseb li jek nejx il-ħajja sempliċi nħobb vera mill-qalb. Mother Teresa tajt kienet tajt love until it hurts. U naħseb vera, jek taddatta vera tejn. Ħanħu spunt, zaħir, għax l-ewel ħallejt il-dana li sitkellem fuq il-mama taħħa. Jina il-mama tiegħi metet sena u nofsilu. U kien marriċ nkun egoist. Fil-moment illi mietet li jina kont għandija moħti. Kemm kellha żmien Ron? 67. Żgħira. Żgħira kienet toqgħod imma ma ħassejtniex irrabjat xejn. Tipo kien vera moment li Imma kont preparata li jew le? Min kienet ila sentej. Marida. Allura xtaqta tistri forsi. Tipo nipreferija fil-mod ta' kif nafa, kif nafa. Naqbel miegħek, il-każ naqbel miegħek. Yes, għax naħseb illi
minar ma nibat il-messaġġ il-ħażina xemm min ikun maritu jirnexxilu jfiq u jalla ikonna ħafna minn dawn. Imma bdejt nara tmut il-kelma diretta fil-moment li saret taf li għandha problema serja. U di nista' ngħid xi ħaġa vera ironika kif ġrat. Fil-ġurnata eżatt li sirt naf illi Serra Taron se jkun qed jibda jixxandar, jkun qed ninsir naf. It-Times kienu ħarġu storja illi il-programm il-ġdid illi se jkun flok Xarabank se jkun jismu Serata Maron. Ma kienitx il-korretta kellhom biċċa informazzjoni. Imma fl-istess ġurnata sirt naf bl-ilma għandha kanċer aggressiv ħafna. U konċempit qabel tħalt meeting ħabib tiegħek Lusmani għandi dil-informazzjoni fuq il-mama tista' tgħidli l-gravità ta' għax huma jgħidulek mod. Il-mama tgħidlek mod, forsi anke biex ma tinkwetakx. U għak tista' tgħidli x'inhi eżatt għall-isma' din m'hemmx fi soluzzjonijiet. Għallek. U napprezza li kien dirett, kun fuq it-telefon u 3 minuti wara tħalt meeting. How did you deal with it? Tħalt meeting mal-PBS? Mal-PBS fil-moment li fuq it-Times minnet jaqla li da minn oda x'taħseb illi jint tipo give us xaraba issu jena ma kellix ma kellix program li ġi sottomess biex itajjar. Did you care about those people? No, tipo led, tipo did it put you in perspective li tajtarajn xala bibi? Dak li tibda tiżen ftit. X'inhu l-importanti Dak mill-layers li kont tajt qabel fejron ma tantx isu ħajrik, mhux ħajqot jiri kulħadd. Ma tantx nirrabi meta n-nies jikbu kontrija li huwa normali, għandhom dritt li jitkellmu. Imma l-inkwiet tal-mami u rejtu jew żammejtu ġo fik. Qatt ma kien inkwiet ħafna kbir, kien hemm momenti fil-bidu fejn kienet sakemm tiddiġerixxi sitwazzjoni. U jkollok farka ta' mażajra ħafna tajt isma' forsi jisibu xi ħaġa. U li qalet Annalise li tibda tajt, imma jinstajt tipo naftant nies nista' nkellem il xi ħadd li forsi se jagħmel xi ħaġa differenti minn kif għamilna. I mean, hemm sitwazzjonijiet li jistgħu jitranġaw sitwazzjonijiet li jkunu. Imma u rejta l-fraġilità tiegħek dak iż-żmien jew żammejta ġo fik. I mean, ma naħsibx li qatt kont super fraġli. Mela mu rejtix li kien nifsek Ron. Vera? Mu rejtix li kien nifsek. Nemmen li n-nies jirreġixxu differenti. Taħseb? Iva, ma imma l-uġieħu naħseb huwa l-uġieħ. L-uġieħ hemm ikun. Ġas ma turiex, li lek nifsek qas il-ħadd ieħor. Jista' jkun Issa ma naħsibx li nkun qed nikdeb nifsi ta' ma veru dak il-ħin. Bqajt kalm. Bqajt kalm. Fil-moment li l-mama mietet ma kontx tinwerżaq jew hekk. Għazina vera kont paċifiku. Ħanna ċaħġa qabel naqilbu għal-mistoqsija l-oħra. Jiena minni superstizjuża, pero kelli di superstizzjoni ma' nanna. Li kull meta mor naraw, jiena tinkun l-aħħar waħda l-imbusa. Il-virjek imbusa, mbagħad jitħol xaħtar busa, ħanistenna li jitilqu, nerġa' tħol binkisin biex ma jgħidux dix l-ostra u mbusa jien. I'm not joking, għamilta di for a good 10 years. 10 years. Meta kella stroke u għamlet ċar, bdew twal morfina, u bdejna naraw għadbati, penikettek su hekk. Ġurnata minnhom mort, ħaris leha u ma bistix u tlaqt. U għat l-amur nanna. U dak nar telqet. Satej wara. Temmen imma satej wara. Naħseb dik. Diġi li tkellimta ma' Francesca. Francesca qalt li tipo she chose the time. Yes. U kienet, per esempio, jena mill-periodu qabel mietet, kont nara ħafna nar Lodge 17-17, 11-11. U kienet mietet 10-10. Stra. Kienet, Yes, these are big stories li u koll huwa misteru tal-ħajja naħseb li għadna ma skoprejni, għax xindi li ma bistiex dakinar u dakinar, ma nafx tibqa ġo moħħi. Ħanbidlu s-suġġett Iva ta' ċanaw heavy uħudu ftit-tram. Il-suġġett totalment għax Ron qabel il-break saqsa domanda, what's your body count? Iva, proset. Irna ħasaqsija. Il-kulħat. Il-kulħat? U ħanneħi ħalli ma nġax nistaqsija. Għalek. Analiz. Għandi xorti ma. Jina għadi ġakont darba saqsewa u onestament ma niftakarx eżatt.
Ma nafx jekk mhux pożittiva jew Għandi negattiva. 45 sewa, imma jidir li jgħodu fuq idejja. Brava. Ok, jidir li jgħodu fuq idejja. Jekk ma jgħodux, forsi xi seba' ieħor għandi bżonn. Jew tnejn. Imma mhux iktar żgum, sewa. Imma għandi 45 sewa, mhux 30 u 30. Sewa, għandi 15 sena iktar minn Tara. ta' esperjenza sewa. Ġekke. Nista' nieħu karta sewda. Tista' hija tista'. Tista'. Rajtni? Who shot? Yes. Is. Bil-qalb kollha. Analiz. Titieħu karta Vera sewda. ġifiri. Ejja, hu Boring, jekk ngħid l-answerina. Jew tajt il-answer boring u tu karta sewda. boring, ma xorta. Għalek ma għalli t-ġek. Ħalli l-kurzita. Ġek ma t-ġek nisjazmu boring. Ħalli l-kurzita u ġvera. Mela għarrejt, sejja. Għat maħat karta sewda. Ejja, hu karta sewda għananis. ħat ma jrid jikxef Ananis. il-bodika u bsten. Ejja, wahda. Who shot? Mela ħanistenni. Who shot kafe? Le, salħat il-sewda. Għandi ixrob minnem. Ixrob minnem. Ħansa xi domanda u għatlet idu xott. Supplementary question. Taffetwakom il-body count ta' ħaddieħor meta tiġu biex tażdu relazzjoni u tejru għal-passat. Ġeki kważi Sorry, xorqet. apparentament fil-passat ma tantx dejqitni. Naħseb kella l-fejn dejjaqni. Eħe, L-aħwa. kella l-feddejek taħseb? Aha. Għala. Għax misni rajt, all right, mela le. That must say Mhux something tajjeb. about It the did say something about the person. Isma, mux kullħat, ħalli nkun tfajt Imma disclaimer. stenna, Imma- all right, fine, imma. Mhux kulħadd. Imma- Le, mux kwaħt, imma there's a number, per eżempju. ma Jekk ikun hemm ċertu tnenin, limitu. Jesus Christ, da, ma jqgħodx U ngħid għal-mekkienu għal-ħaġa. ġifiri, so. Nifmek. Le, le. Naħseb aħjar għamilt. Et nitħak xinti No. dissemmi 80. U riċentament Le, nafni, ne? Riċentament smajt għaluli li xaħat għal il-isma ħadin. Il-body count tijaw edha bejn 1000 u 1500. Mela da xjamel, ek bis, ġifiri. I don't know. Jien ma nemminix. Mux sewa. ovvja li le. God bless. Kif jista' jkun? Le, inta fetwa kron. Nasib kif għalet ġeki ta' Red flag, ġifi red flag. Skont kem? Le, Ġeku, I mean. ma jien mux l-irġil, mux għax sen, għax l-irġil. Di Kullu vera jafu l-motta li kif n-nisa ħarsu għandhom li body l-irġil count. n-nisa. Mux hekk hemm ħafna. No way. Imma huma heroes. I mean, kif tibda tiela. Jien però ma rridx body count of one, ne? Ma naħsibx irrida dik. Never win, no, aħna. Le, tipo Għax ma nixtiex nifmek, noħroġ imma- ma xi ħadd li imma- qatt ma kellu esperjenza. Ma jridx ikun hemm ħafna, ma jridx ikun hemm ftit, tifhem? Ma teffetwani xej, ha? Le? Ħalli namel. Xej. Xej. It's a different journey ma xi ħadd li qatt ma kellu. Jiena daw l-affarijiet inħoss. Orrej, one konti żar, eżempju, ma boyfriend li kelli, one konti żar. Imma meta tkun ma persuna, ċerti affarijiet jidru mod, meta tkun ma persuna oħra f'relazzjoni oħra, ċerti affarijiet jistgħu jkunu vera bil-kontra. Naqbel. Jiġifieri jekk inti qiegħed f'relazzjoni. Anka inti kif inti Yes. sessualment tkun Jekk inti differenti. qiegħed f'relazzjoni ma' persuna u jkollok dal-feelings ta' ejra jew m'intix tafda. Ma jfissirx li tkun hekk ma' persuna oħra. Eżatt. U dik il-ħaġa tista' mbagħad wara tistkopri tgħid mela allura x'kien hemm xi ħaġa ħażina mhux għax jiena minni il-ħin kollu minix. Fimt? Ġifiri l-lum qasada tgħaddi li minn moħħijena li noqgħod nejr jew noqgħod niċċekkja xi mobile jew noqgħod niċċekkja min jafek u min jafek u min xejn qas biss tgħaddi mill-kantunier ta' moħħi. Xejn. Ġifiri it's amazing kif ma You persuna ma yes. persuna se tkun Vera. ekku u tanbidel minn Yes, yes. 100%. Għal-kem xorta jien per eżempju kun hemm affarijiet li jkunu kostanti. Per eżempju għandi weaknesses li ġej minn du konti fl-żgħira li jibqgħu hemm. Imma li ma certain jihdux, behaviors. li ma jikkontrollaw l xħajtek. Jien nara Għax li 5 ħdimfuqhom, snin eh? ilu, jien 5 snin ilu, persuna nervuża. Ma tajt sorry. Anki, ma najt sorry, Anki naħseb, vera, ma kontx Ma nistax nissapporti li nimmaġinak l-nif. nervuża li. Le, jiena, ħafna Per kont eżempju? nervuża. Kollox Idejqek? idejani, imma
Dejjem kontet ninkwieta għat ma konx norqod xejn. Għala ma. Għax dejjem ninkwieta f'xed jiġri, tipo xi ma nafx xed jiġri hemm mhux qed jiġri. Na paranoid. Raġun. Għaddejt l-esperjenza Għalek. simili. Għalek. Imma Jien minn ma daħal il-paranoja fin-nies. Relax. Jiena nemmen li tħoss ostra. Noħod, ċoj. Jiena kull darba talat li dik l-ansjetà ħafna drabi kelli raġun. Naħseb li jekk hemm dik il-paranoja għax xi ħaġa mhix tajba. It shouldn't be like that. Jiġifieri jekk Imma there are people, like I've been in situations, like għax kont għandna ma żviluppax emozjonalment li kont nibni paranoja fejn ma kienx hemm għalfej. Konna jra l-ksib tipo. Ok, tikna. You know what I mean? Jara xaħġora. Imma ħen nafxettajt li jekk hemm behavior. Jekk m'intix qed tafdaħ dal-persuna għax qed x'imkien ieħor forsi ma sax inkellmu jew inna, mela jekk mhux nafdaħ mela mhux ħaġa ħażina. Le ma tistax tgħix hekk, Le ma tistax tgħix tkissrek u. Ma tistax tgħix hekk. Tkissrek. Tipo long distance relationship qatt tagħmiltuha. Ne, għatmiltu. Għattamiltuha. Immaġina li vera diffiċli. Diffiċli. Naħseb Jina issa dal-punt taħek kiku kelli għajdli ħanitlaq l Sena. Mux namel najt lezza. Tipo no. Tajtiva. Xiex, le, ġifiri. Tħallih. Mela. Un bat kif tagħmel imma taħseb teri u fis-sens mhux teri kollok dan inkwiet. Naħseb għavolja ma tantx ninkwieta issa. Xorta ħan inkwieta ftit, dawk il-ħsibijiet xorta naħseb ħajġu. Tad-distanza. Tad-distanza. Ġusta ġanki jena ninduna li kif namel forsi ġimma wahdi. Forsi nibat il-sħabi iktar ta' spiss, isma ħatamlu xaħġa, marru nimxu, noħorġu. Meta mbagħad terġa' tibda toħroġ waħdek. Tentazzjoni. Tentazzjoni hemm, issa mbagħad inti I mean up to you. Hekk ħadd azzjoni fuq ċertu tentazzjoni. Le ma mbagħad ġew moħħok ikollok. Imma diġà Min jafux qed Imma mbagħad Ara jiena da bil-għaqal u qed jagħmel li. Imma toqgħod sejrek u mbagħad Ma tasalx. Pero jiena di ta' long distance relationship ma ħsibx li kapaċi ta' nagħmilha. Le? Għax jiena dak it-tip ta' persuna li jekk qed inħoss xi ħaġa għal dak il-irid inkun hemm miegħu, eżempju jien naf jekk kelli argument żgħir u dak il-ħin il-gut feeling qed jgħidli mur u tkellem jista' jkunu s-sieta filgħodu, 5 ta' filgħodu irid immur dak il-ħin. Issa jiġifieri jekk daqet l-Awstralja x'ħan nagħmel? Ħammur naqbad ajruplan naħseb għax moħħi ma jirraġunax ħli fuq hekk biss. Però titgħallem id-disciplina. Qabel ma magħha ma noqgħodx bi kwieti, ġifieri hekk għamela. U intron. Le, inti tiddi għamel l-ewwel? Le. Bil-kontra. Tosna najtu issa qabel kont. Issa tgħaddi. Issa tgħaddi. Il-ġurnata le. Rimax skoprejt kemm kont nkun vera kattiv meta kont najtu ħallijek. Għax persuna oħra titqatta minn ġewwa. Eżatt, tivżvoga. U vera mhux fair. U meta kont għamel silent treatment, kemm kont iddum bi silent treatment? Jiddependi. Lejl, ġurnata. U l-persuna tipprova tkellmek u inti xorta silent. Tal-mobile vera mhux sew. Tal-mobile? Bak vera ma nafx għalfej għax fil-verità naħseb li vera tifel mans. Tifel insomma, sa' 41. Raġel żgħir. Ġifieri vera, I mean forsi You're kind. Proċess ukoll jew fażi ta' tikber, qed tikber. U inti kont fi silent treatment tal-mobile u hekk jiġifieri. Le, mbagħad jiena naħseb kont beżula. Jiena kont on the other side. Inti tċempel 20 darba. Jienek ukoll jienek u jekk qed taqtali ħanibatlek 50 messaġġ. Jekk dik il-ħaġa ġo moħħi mhix ħalli qaf qabel ma silent treatment imma min jagħmel silent treatment li 50 messaġġ u kollha caps lock, ġifieri. Irrispondi issa. Ma hija Kella daqshekk ma taranix iktar. Mela. Imma ħanajt xi ħaġa actually fuq għadin personali. Jien kont it-tip ta' persuna li jekk inkun fir-relazzjoni kull xahar irid naqla ġlieda kbira. Li jaħelti xi kultant. Vera. Sekond ħajlek għaliex, mbagħad mort it-therapy u tallimta. Kienet tajli you do that għax inti għandek addiction li you want someone to put you back together. Biex tħossi xi ħadd jieħu ħsiebek u jerġa' jpoġġik.
flimkien. Għamilt li żball li mort ngħid il-persuna li kont f'relazzjoni magħha. So the next time li għamilt xenata daqqa batu telaq minn dara laq l-bib u jien kontem biċċa. Ma who's gonna put me back together? Imma minn hemm ma pax nagħmelhom. Ġifier through the therapy and that relationship fej daqs ma qaljaw. Daqsek xenati. It was painful, but I became a better person. Yes. Tifhem? Mela, Annalise. Insaqsi Yes. Għandek tlieta. Tlieta, Kif għandek tlieta? tlieta. Għandek tlieta, Għaxan anzi. għanna t-nej fadalla t-staqsi xie Skura t-tispiċċa. ġana minn emet nibdew. Eżatt. ħana għamil din, ħaġi vera. Għandi Ġenerika tista' tmur minn Ilma ejn. ħasaqsi. Lilek, abi, Ah, għatma ok. saqsejtek sissa allura. Staqsini. Mela, staqsi li trid lil min trid. Le, dik inti. Nallu. Inti dik t-staqsi jien. minn trid, t-staqsi li trid minn trid. Sibt li nagħti l-alright. Jien nistaqsi l-laħwa. Tajba ma di, kejn. Ma jiena vera għandum biex niddeċidi Għandek kurzita fuq xaħat minna? Staqsi li trid lil min trid issa sew. Għandek xie kurzita Annalise? Ma hi mhux jaħseb. Għajdinna. Mela, zomma, ħana Okay. ma mistoqsija jien, Alright, saħtan forsi taħseb fuq, s-saqsi. ok? U għara l-minti tistaqsija. Mela, jien ħan saqsi lil Ron. Għandek xi sigriet. Jew hekk xi storja moħbija li qatt metta l-ħadd. Pubblikament. najda? Ġi tajda issa. Jek ma tkun qatmet. Per eżempju, l-aħħar darba storja jiena. Xift il-patata li meta kon ġol pento, darba kien waqqa s-set. Waqt il-pento. U kont waqajtu inti. U kont waqt ħadd ma kien jaf sa meta ta' fuq il-podcast għax il-qatt liver waqqa jien ovvjament, Madonna. Tajba, so għamilt. Fint? Għandek xi waħda Otluk, probably. żball li fan accident kien. Għandek xi waħdek minn daw li għadna ma nafux kien hemm wara l-kwinti. La, kif tfajtni. Le, għax zgur li jem xie wahda. Annalisa taħseb. Għadniet naħseb jihom. Jibidu ħafna. Għiet tistaqsi ġeki u nilħaq niftakar Il-persona zom segreti ġek. Sattan taħseb inti. Għiet naħseb. Ta' Fis-sens, temmen li inti għandek tajt, per eżempju, f'relazzjoni intima. Darba niftakar Siti għalt li, inta tixkas, jent nkellem il-ġek. Ja, xħat tfani. Siti għalt li, kienet għalt li kont kelli xi 14, għalt li tkun kexxun jismu Abigail. U dak il-kexxun titfa' biss l-affarijiet li taf Abigail. Temmen fiha dik. affarijiet li. Ma jafhom ħadd li fint. Hemm Nalla affarijiet. ma jafuhom. Naħseb aħjar Għax saqsejt naħseb għal-ġekid inbiddel ħafna stejjer ta' nies. Taf segreti fuq ħaddieħor. Isma, li mux per eżempju għallu għam l-nies li Li sidem u tajti. U tipo għadni sal-lum xaħġa li ġrata 10 snin ilu għadni. Taħseb fuqha. Naħseb fuqa. U tajt Li Madonna. najt imma kif u għala. Anka jien għandi hekk. U kienu, per eżempju, kien u vera tal-bizax niftakar darba minnom kont, wahdi, l-erba ta' filgħodu, parkjajt id-dar. Rajt Xi ħaġa. ħaġa Li ma kellekx tara. li ma kellix nara, żgur. U tajta li xrajta, ma li xrajta. Inti tibda tibza li u ma ħajaraw, kumbat tasal il-xismu, Oh, God. whatever, jena just għattem fil-karra tal-ħares l-isfel, naf xrajt, kif Imma dik vera dilemma stra, jiena Żgur, dal-aħħar għadni ġratni. sal-lum. Jien xarilu rajt il-boyfriend ta' ħabiba tiegħi, right? Ximkien, like in a public event, ma mara oħra. Pero ma rajt xej intimu, Okay. pero kienu ma tnej biss. So it was quasi intimate, you know. U mux daqsek ħabib tiegħi. Id-dilemma, ma mitxej dwara, X'tibda tgħid x'għandi. Ma ħana Ma jgħidu mitxej kultant, dwara. jew Imma x'għandi kieku rajtu nagħmel. jbusa. Konna għamel xi ħaġa dwara, naħseb iwa, Jekk Vera, ma tibda hija taħseb kieku sitwazzjoni ġrat vera. lilek, inti tkun trid tgħidilhom. La, ħabiba, iva, jekk ħabibti tara xi ħadd irida tgħidli. Mela ħadd ma mer xogħol. Le, jekk il-ħabiba, mhux tkun ħabib ta' tnej.
Jekk inti ħabib aktar magħha, mhux tgħidilha jew le. Ħanajdlek jim ukoll ma ntihomx tort, tpoġġihom f'sitwazzjoni antipatika ħafna. X'jiġifieri? Lilhom Mhux hekk. li inti pereżempju li rajtek sitwazzjoni skomda ħafna. Ħafna. Ma tafx taqbad tagħmel. X'tagħmel, Għax lila Miles? jiena naħseb jiddependi kemm jien ħbieb magħha. Ma' min. Ja. Mal-vittma, mal-vittma. mal-vittma. Jien jekk inkun iktar ħabibha miegħu u ġieli ġrat, niffaċċaha. Mistra. Imma jiena kif kont tajdu qabel, jiena mhux confrontational xejja, Le? zero. Jien Disastru, jien nżomm ġo fija, tista' tkun qed iddejjaqni kuljum u ma m'għandix il-gazz ngħidlek li tipo. Le jiena ġifieri I had close friends, bqajt ngħidu qattila lill-girlfriend x'għamilt, qattila l-girlfriend x'għamilt hekk, Tipo, ti tkun magħha Iva tħobba, Iva ma tgħidilha kuljum, ejja għalilha. U tajjeb marru, ġifieri. Ma ftakarx, sa. U ejja. Veru ma ftakarx xejn. Le, xi ħaġa li għamilt li ħadd ma jaf. Mela għajdilna xaġa li għamil. Li ġrat li jafu n-nis, għajdilna. Li jafu? L-iktar moment imbarazzanti. Xie moment mandekx Għandi. Min jaf kem għandek. Għandi. Ma taqdux tistennaw li taċi t-tħossu vera skondu. Inti għajt minn fuq xi palki naf ħawat. ħanajt wahda. Darba konna Corinthi Animation Team. Għatajt fuqi? L-ele tijaj. Min lallu xaħħajtu? Tajt fuqi? Tijak ma niftakarx. Tijaj niftakaru maċ kella ħafna. U jien kont liktar wahda mux cool minn nisa kolla, rajt? Kelli xari qasiru minn għalija faqa u nara ritrettu najt xil-lostra kontet naħseb tipo. Ma kont ninġabar. U mbat għalli ximma li għatmajtu kasi li rġil, mux ovvja sabiħa tijaj. Anyway, u darba kienu ġabu videographer biex jifilmja show u kanna id-diska Copacabana. Bil-froġġo rase. U kien hemm din il-portiera u konna noħorġu waħda mill-portiera. I'm Tina. I'm Rhonda. Taf kif? U kif ħrixxiena. By the way, xari kien qasiri ma konta ħosni faqax kien bil-headdress bil-frott. Naqbat mal-portiera. Teħel mal-portiera. U namet nebda waħda. Il-frott qiegħed immuħħal mal-portiera. Jien qiegħda xari. U t-tizifna kolla xari, u dik Imma komplejtu. U vera kont sabiħa video. U dikka waħda mill-litx kien affart li ġrat li sawa, hemm ħafna għar minnek. Inti Ron. Ron, nejja ta' Vera, ġibtuni dena mal-ħajt. Inti ta' Tajċi. Nista' nagħmilha hekk generic il-mistoqsija tiegħi. Mela, ħajma ħej. Annalise, għallu l-karsana aktar viċin Ron. Ek? Ersa, Annalise. Nersa ek, alright. Isma, tittamila vera tajba ġdil ħar mistoqsija. Ok, issa sew, issa diħsib, tista mux ħarġa dak. Stenna, sa' qabel tamila, Ron, għandek storja imbarazzanti ta' Annalise ħar mistoqsija. Jek niftakar ħana nwaqafa u najdilkom. Alright, ejja. Dina għadib, mux wahda ħod. Dib. Alright. Mela, kiku kellek tkun Alla jew kollok il-poter ta' Alla. Mara l-ġurnata, x'tamel? Dibiddel xi ħaġa. Madonna. Sekonda ħani xirom għadda. Imma ġili naħseb. Speċjali. Sana il-risposta palta Miss World. World Peace. Le, veri ibsa. Ibsa, ħafna. ħana ċaġa vera kontroversjali faket. Alright? Umbat niprofa nweġġiba. Per eżempju, jiena insiba vera diffiċli nemmen fl-Alla benevolenti. Għalix? Għaxina għalija biex toħloq sistema fej li l-unity kol iż-zebra u biex joqtola ħallija bleeding to death, probably tikol minna waqt li dija daħajja. Ija huwa ħolqien vera makabru. Yes, u fuq ekkont, eżatt l-istess ġiviri li kelli f'moħħijien għattejt. Ma xi-zebra n-nimal sabiħet najdu. Le, anka kull tip ta' sofferenza, mela jien nifhimha li aħna nsofru għax qed insaffu ruħna. Tomma, qed ngħid kollox. Jien kif nara xi insetti kolli l-ieħor
I don't care. Le, new pjaċir, tipo I don't care, Ma imma dik ġo moħħok. Jien kif nara serpi kol ġurdin, ma rridx ngħid nistri, imma Ħasrejna l-koll, jien kollox inħoss. Ħannajt storja fuq Annalise, actually. Tħoss kollox, tħoss għal kollox Annalise. Annalise l-ħar darba mortanda u jħassra sabet asfur. Sabet asfur, zaħir. Tal-bejt. Tal-bejt. And she was trying to save its life as it was a baby. U bdiet it-tihdut. U da jikollu t-tifla u n-gusta kemm nħobba d-tifla. Imma ma salvax, miet. U dib xad balla dut biex jittijomlu xieħu. Xamlet Annalise għabdet rabbi s-saddut. Iwa, sandi għandi il-mealworms. U ħessi, missi. U mux għasik ħessi. Mirko għalli li vera ħesir. Emma missi. Ġijaw jofendik biex kuntab. Għax tittama xie tlet Ikolla containers. 3 containers, ikollok wieħed fejn għandek id-dut. Inti tibda bid-dut biss. Mbagħad dawk isiru jgħidu la pupa, ha. Ikollok Għandek container stage ta' jisu inactivation, transition stage. U dak tisseparaw xinkella d-dut jikoll il-larva. Aw, il-pupa. Mbagħad meta ssir beetle, titfaħħa f'containeri. Jibdew tagħmel isa. Imma tara il-ħajja. Ekosistema. Ċiklu siħa, it's very interesting. Tista' tajlim kif ma tistax tiggustal dit-tifla. le, nimmaġina jekk hawn x'ħadd minna kollu l-kellu jitmaddut il-xi asfur. Jien dejjem ikkun, jiena tifla waħdi u ftakar fil-bidu pets kien hemm żmien fejn ma kellix pets, imbagħad tant qrid li ġew il-pet, u x'tixtax tagħmel tivvinta u noħroġ barra nsib in-nemel u noqgħod intihom il-ġobon u nsib il-purċissjonijiet tal-nemel noqgħod nipprova nġorrom nem ta' parsiet ngħinhom. U jew nipprova nsalva xi inset minn ġol pond. Kemm int ħelwa. Ħelwa tagħmel. Isma' allura l-mistoqsija tiegħek kieku kont Alla. X'tagħmel? Jien naħseb, kollha kulħadd. diffiċli. Ħalli kollox kif kieku taf x'nagħmel fil-bniedem. U ħana jlek għaliex inbiddel fil-bniedem jiena, għax il-bniedem huwa l-iktar kreatura intelligenti. L-inbiddel fil-bniedem li intih il-fakultà li jinduna li pereżempju meta jagħmel affarijiet krudili qed tiġi minn ġerħa. Iġifieri, ħan nispjega aħjar. Pereżempju, bħalissa tiġi tal-Palestina u tal-Iżrael li jemlu ġie fuq kull naħat, it's very painful, it's really painful to witness, you know. U niftakar mort therapy jiena għax kont qed ngħaddi minn problemi tiegħi u għattila jiena ħossni selfish niġjaw. Nitkellem fuq ċuċati in the context ta' x'qed jgħaddu dawk in-nies. U tafx għalt li dawk in-nies għaddejjin minna għax mhux qed jagħmlu dak ix-xogħol li qed tagħmel inti fis-sens ta' we are all very hurt people. When we attack other people, it comes from pain. It doesn't come from evil. Allora jien kieku nara kif nista' nagħmel in-nies iktar aware li jismu meta inti tirrabja jew meta inti tobot qed tiġi minn ġerħa, nippruvaw nfejquha flimkien dik il-ġerħa. U dik nara pereżempju meta nkun irrabjata ma' Jackie, imma noħodha b'imħabba jew tkun irrabjata miegħi, meta when you go with love, the person is usually accepting of that love. Ġifieri kieku nipprova nagħmel dik ix-shift. U niftakar meta qallet il-therapist kien dik il-ġimgħa fejn sar dak il-terrorist attack Russja tiftakruha. U mbagħad qabdu dawk it-terroristi li marru teatru. U ma li rajt wiċċhom, I could see the child, rajt daw in-nies li tipo ovvjament ġew indottrinati u l-biża u li fl-aħħar mill-aħħar ġo fina kollha għandna dak it-tifel u t-tifla. Kollha konna tfal. U kieku dak it-tfal kellhom l-imħabba mhux it-terru li qed jgħixu kull minnhom bħalissa għand Middle East. Kieku ma konniex nikbru u nweġġaw il-ħaddieħor jiena nemmen ġifieri. Forsi għandi żbalta ġifieri, ma kieku hekk nagħmel Madonna kemm waqgħet fil-fond. Ma sabiħa diskors kbir. Jackie, x'tagħmel? Tista' tkun xi ħaġa anke żgħira. Superfiċjali. Jew eżempju kieku tħalli li n-nisa jridu jgħaddu minn childbirth jew tbiddel xi ħaġa, jew tħalli il-period.
tajba. Daqshekk period. Jew tista' jinna Tajba. maġġar tista' tibdel anything. Dik ikujina innaqqas l-ammont ta' baħar li għaw u nżid l-art inqarreba kemm jista' jkun ma' xulxin. La ħesil, ħesil politiku kbir, X'inhu Jiveru tinsemmu tal-Palestina fuq biċċar dik il-problema. Eżatt, jekk ħataqadna kollha X'inhu f'daqqa. għalfejn titnaqas il-baħar, sen ma Għax fim. naħseb li hemm wisq baħar, per eżempju, biex tmur mill-Ingilterra sal-Amerika, titgħaddi minn fuq oċean sħiħ. Kemm min spoiled bread. Ħajqaribna kollha Minn tant affarijiet li tista' tbiddelnek il-baħar. U l-balena, x'se tagħmel il-balena? Xorta jibqa' hemm. Imma naqqas l-ammont eżaġerat. Biex meta jkollok flajt tkun insar. Naħart u naħan. Eżatt, nżidu Inti tibża mill-ajruplan qed jaqgħu. Nitwerwer Anka jien, anka jien. Insifer xorta, imma meta nkun fuq l-aeroplan, hawnhekk isir kif ikun tila l-aeroplan, hawnhekk isir li Asra, anka jien. Jien pjaċir fuq l-ajruplan. Nibda nisma' kull ħoss li nisma'. Anka jien. Imma tortijax It's irrational imma. Għax anka jien. Biża mhux ħafna minnha mhux. Nibża, vera nibża. Għax m'għandekx kontroll. U għax għandi biża partikolari li jiena nippreferi nispera li ma tiġraqata illi jisplodi l-ajruplan milli Taqaf l-ilma. Naqaf l-ilma. Pali! Naqaf l-ilma bl-ajruplan u ma nafx xa naqbat nagħmel. Issa xaktarx ma tistax issirax fil-proċess. Tista' tsir ġekier hostess. Xiex li Taqaf l-ilma u t-tere, jew. Mela, le, ħanajdlek, probabli, jek ħajmis l-ilma l-aeroplan. Da minn tafx daqqa jkun ħaj. Imma tasa tkun ġamet jew le. Le, ta' Kollox jista' jkun. Kollox jista' jkun. Tista' tkun għadek ħaj mela. Fatti kien hemm każ tal-Air France kienu salvaw xi tifla li baqgħet ħajja u waqa' l-ajruplan u baqgħet iżomm ma' xi partijiet tal-ajruplan u salvawha. Jiġifieri di esperjenza Air France. trauma kbira. Sejra Franza jum oħra. Air France. U le, ma mux bl-Air France. Serraħ moħħok. Isma' ħansaqsik xi ħaġa ma. Lili? Għax di tal-kontroll. Jienu inta għandna tnej problema bil-kontroll. Probla tibat li jgħidina suppost waqafna, ma dal-waqt ħani għafejdin. Għax jien niftakar meta ġejt minn missu, kont tibżaw mill-frames u mill-buttuni. Mill-frames. Mill-frames naqqast ħafna. Spiegala. Ma konċ naf. Le, mill-frame, per esempio, għandkom frame minn wara, kiku qiegħed f'kamra ma norqodx għax ftit tikraħ kif. Naqra tal-biżaw kol. Bada ma kontrajt play. Imma għalla tibżam, jien naħseb ħabba l-eluq. Le, il-frames tu bifem ma domx impressjonawna daqsek. Imma kont tibżam. Kont nibża, ma kontx norqod f'kamra li jkun fija n-kwatru, għaliex darba kontrajt play, illi fija kella dera, ħadmu għal-palk, join 4. Tipo, naħseb li kienet mamula minn net, u rajti xedu minn wara. Ma xiex minn ġolin. Tara, kienem dera ta' persuna, illi kienet jgħidu li basata fuq storja vera. Jina, ma nibżax minn dal-affarijiet. Insiba affaxxinanti ta' ma nibża minn kważi minn xejn minn da. Jien l-unika ħaġa nibża minn għal mart. Nkajn il-mart U xaħġa li t-tweġġa bija. Eżempju, ġi xaħat biex joqtlok jew. Esperienzi. Isma, għajdli tal-buttuni. Il-buttuni Min qed tibat Ronħi. Bil-mara. Bil-mara t-nibat. Tela daqt lest. Għamil l-ekem. Closing għattela ġifri għarab li tal-uħod. L-buttuni għadni. Tibża. Infatti bezzawni ħafna bijom. Le, vera. Aħna kattivi. Imma għandek buttuni mal-qmis. Imma jdejun il-maqlu għajn. Dirra kontajta kam darba. Ħafna, U ħafnek, per eżempju, il-nightmare tijaj, kiku kalli niftaħdek il-kaxa tal-biskit. Ommi kella kaxa. Ija. Kont inħobba, kont niftaħ il-kxaxa, noqt nilab bil-buttuni. Imma għad provajt tifhem Aron. Baħt li xaħat li għandu l-istess bizza ta' idejuni kważi ftit OCD. Per eżempju, jek nara 1 cent, euro cent li għazajra unek, id-dejjaqni ftit u kol. Id-darsek, isa. Id-darrasti xbeb maħmuġa, jek naqbada nkun rrit naħsar id-dejja mill-ewel. Buttuna ma naqbadix, Le? Le, naqbada b'karta kiku, kandi bil-fors n-neħħija, rrit naqbada b'karta. Amazing, ju.
Per eżempju, jekk ikoll il-ġilek u kienet qed tiġrili meta kelli zaqfti tikbar u tenqala l-buttuna dawk is-suwet li iktar antipatki naqbada b'karta u narmija, mhux ħanżobu biex insib xi ħajja tagħmel ili u jekk irid imbagħad jagħmel li waħda ġdida. Issa. Interessanti U ħafna. jekk ikun hemm pereżempju kaxxa kollha buttuni, stenna. U fil-qiegħ ta' dik il-kaxxa. Darba mentu li waħda tajbek minn issu werwertuni. Imma lek ikun fil-qiegħ ta' dik il-kaxxa hemm xi ħaġa inna fiċ-ċurketta t-tieġ. Jib emmek. Jibqem? Għal dejjem ma tippruvax. Jib emmek. Ma ddaħħalx idejk. Ma tara. U werdien mbagħad. Ma jdejqunix. Niddaħħal idejk, ma buttuni le. Kważi ma niddeja xejja. Istra. But no way. I wonder what it Mux is ħajkun imma. ġriden tax. I wonder. Min dejjem? Demek. U darba kon dem najda, kon smajt storja ta' wieħed fil-klass, kien qal għax it-siju tiegħi waħlik li buttuna fem nieħru kellu joħduh l-isptar. U U ġiqba. bqajt naħseb. daw fuqha. l-affarijiet- Taħseb għalek? Daw l-istejl tismaw ta' tkun zaħir, vera U għadni nafna noda li għala. Darba jiena kien hemm il-Lego. Eddin closing. Tiftakrom il-Lego? Ħanajt l-istorja, Ron. Madonna, l-mara ħat otondi tal-għon. Daw il-Lego li twaħħalu tibni, insomma. U kienhom iż-żarek suwet niftakar, u ma nafxa li daħal ta' f'moħħi li ndaħalhom ġomni. Ġom direk. Għalek kam niħrek bi. Kabbartu. U fil-et ħares lejja. U fil-indur lejja, jkolli dil-ħagġa irġom minn għaweg. Daħal ta' u bjant was protruding. Tipo xin tonna ta' So yeah. Inta għandek xaħġa kieku tkun Alla? Ma tqarribx il-pajizi viċin? U inti? Jien, din naħseb li semmejt inti istran ġeneri li ma rridux nbatu u nsofru daqshekk. Tneħed batija. Definitely. Tawa li ħajja kieku jina. Li tista' tgawdi ħajja. Tgawdi ħajja ħajja. sabiħa, Isma tneħed batija naqax ismu, naqa Miss World Dancer, Iva. Analis, naqa dizappuntanti. Tant hemm affarijiet. Imma dik hija Mart kieku. Mart, batija, Jew batija. insib Imma soluzzjoni. ħanajdek, issib soluzzjoni, ma batek neħel Mart u kolħat jibqa' Imma jgħix kieku ta' ma nafx kemm tista' għandna imma kieku tista' overpopulation tiżvilta ikollu. anything għax għandu bniedem ibati. Ma jiena mbagħad inkun Alla u nista' nagħmel li rrid. Ma ħanżid il-pajizi, inti nsewx ħanżid l-arti. Ħażid jew Eżatt. ħataqqadhom. Ħanżid, ħanqarribhom per bl-art. Tista' tkun immortali se Le di tarom ġifiri ħana laqfu. Ma nafx x'tajba jew ħażina jista' jkun ħażina. ħana li fuq tal-immortalità, naħseb meta tista' tgħix għaddejjem ħad titlef il-valur ta' ħafna affarijiet. Eżatt. Le wara kemm ħadd titlef nies iktar. Le kulħadd ikun immortali. Jiena ħsib nibqgħu kollha aħna dejjem x'taħseb. Le inti tapprezza l-ħaġa x'taf li ħadd titlifgħu. Jienek naħseb. Mela fakiet immorru bl-idea ta' ninqarbu l-pajjiżi u naqsu l-baħar. Nħalluħ man naqsu. L-unika risposta li qatt ma stenni Kienet Pangea meta kollox kien Bring back Pangea. U fuq dik il-nota. Nagħlqu. Grazzi ħafna tal-li ġejtu, guys. Grazzi. Vera ħadd pjaċir. Vera ħadd pjaċir li ma kienx hawn Carlos Clementi. Miskin. Inħossni vera kalma, kollox hekk iktar mexa ħarris, Le, ma ħadd jnaj pjaċir xurxin, ma tkellimniex fuq xurxin. Jien kelli ħafna iktar ċans nitkellem, ħadd buzz. Grazzi, guys. Bravi, bravi. Thank you, guys. Thank you. Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Ram minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK.